li biex inqon kmieni biex namlu l-invitation cards. Eksew, jien on kmieni u jadem titrembel fis-sodda taħlon fuq Paċifku. Għax ġallejra qdet tard il-mami, għax Paċifku damma talaq minnaw. Minna li għam li jien kontriqet, ma rajdilhom li kontet nittawwal mit-toqba taċ-ċavetta. Mami! Mami! Għalt li wkoll li jien irrid niktibhom kollha dawn, għax il-mami ma tafx tiktab u taqra. Kollox jien f'din id-dar irrid nagħmel, kemm għandix nagħmel u kemm Isma' wara kollox, jien għalfejn qed nikkonfondi. Mhux saħħa t-tieġ, mela jekk jidrilha xi ħaġa, tikkonfondija t-tieġ. Tlaqt nilgħab logħba futbol jien. Nejnu bil-ballun, nejnu jibħaddej, nejnu jixxutjaw nejnu x'inti tagħmel. Mami ħej, hekk kont qed ngħidilhom il-dan in-nies ara kemm inti mara biżla u mtixxi dolodu. Jaqbillek ara diġà mort tagħmel ix-xirja jiena. Ħanuħu biċċa ġidra. Mhux issa iktar tard ejja, taħalli kollox ġewwa. Ħanagħmel aktar fikċina jiena. Ejja, uħroġ li barra. Isma' mami, xrajt li jogurt. Iva xtrajt lek imma ma tiħdux issa għandi bżonnok hawnhekk jiena. Isma' mami ħanajdlek mal-ewwel. Naf li għandek ħafna x'tagħmel, imma jien m'għandix nagħmel ukoll għax għandi l-homework. U jekk ma nagħmlux it-teacher ittinixxeba. Inti lil Miss Rosemary ħallija f'idejja. U ngħidilha li inti il-homework ma miltux għax jiena ridtek hawnhekk biex tiktib li l-visitation cards u tinkwita xejn li l-teacher malajr tifhimni. Mami, l-ewwel dik homework għax homework ħamiema. All right, sur professur, ejja, grazzi. X'għan niktiblek maħi? Ara ninu ruħi, issa x'imkien hawnhekk hawn dik il-karta bil-lista tal-mistidnin li kitib li Paċifku tiegħi u jiena se nibathom bil-posta. Mami ħasra, il-notat nirriklamaw li ħat iż-żewġ Malta kollha taf, hemm bżonn noqogħdu naħlu l-flus u nibatu bil-posta. Imma ja ħasra ibni dawn il-visitations huma għal-fer. Mela rbaħna lotterija ma. Ma kemm int tolleranti ħasra ibni jgħid. Jiena rrid nistieden lill-mistidnin hawnhekk biex jiġu id-dar jifirħuli għax se niżżewweġ il-Paċifku. Issa ma minn irraġunaw naqa. Forsi mhux kulħadd ġej jifraħlek għax ħadd iżżewweġ, ma inti tista' tikmanda n-nies jekk jifirħulek xi jew lex kull waħda. Tibżax, huwa jiena naf li mhux kulħadd se jifraħ li tali se nkun iżżewweġt il-Paċifku. Ara mhux jien mami. Naf jiena li mhux kulħadd se jagħtini l-awgurju minn qalbu. Oħtu l-ewwel waħda. Oħtu dik il-wista kit Mejmuna ta' Perpetwa xi berras, għax la tarana li żewwiġna nhar il-ħadd li l-Paċifku żgur se tagħtiha xi anġina pettine, imma tibżax ta' toħodha sejra l-pilmla jew wista kit Mejmuna li jint, u wara xtelafżak hi Perpetwa, issa kollox għandna lesta aħna nhar il-ħadd, għandi l-libsa għand il-ħajjata u se tagħtallilhom id-dar, il-ħelu ordnat, is-sala ordnata, li kellu x-xorb ukoll, u nhar il-ħadd qalbek se naqsam ilek jew wista kit Mejmuna li jint. Aħna ma minn qegħdin niġġieldu propjament. Ma dik il-ħaġa kera ta' Perpetwa xi berras. Paċifku. Tax marrettajt. Marrettajt li Paċifku għarus dejjem u miżżewweġ qatt. Imma ralek taħi Perpetwa għaliex Paċifku ħabbar Carmen Abdilla ħajja sanna lil ħadd taħa norik lilek. Mami, trex ngħidilha xi ħaġa jien. Ngħidilha xejn intejja xi ma tifhimx ejja. Ejja poġġi hawn lek. Ejja x'intik xi bakarkura. Nidew mami ħej forsi l-nessuħa mun nilab logħba futbol. Issa ħirridu nsibu dik il-karta li kitib li Paċifku tiegħi. Isma' Paċifku mhux lilek tagħmel affittexa inti. Ma jiena ma nafx naqra ninu ruħi. M'hemmx tagħmelux nfittxu għamel. Kemm għandna confusion mami naħseb l-aħħar li naddafna fil-miliet. Ej mama! Ara fejn hu l-komik tiegħi ma kemm il-nifittxu l-bino. Ejja, ikteb. Ejja. Kienet lista b'ħafna ismijiet, ara jekk hux din, ha? Ara mami naħseb din ta' lista le mami, din lista ta' dawk li ma rridux nistiednu. Le mhux din hija ħasra, mhux din hi. Ara maħi. Ejja, fittixili, ejja. Aw xi ħaġa u mami. What?
Dal-kont tal-ilma, mami. Sa ta' għandu xaqsam il-kont tal-ilma. U kemm ġiju li mami da kollu jinxrobtu tal-ilma. Intu tsiju gori, hi dak li qiegħed hemm ġew mal-qroqqa. Ħanaraw xi ħaġa u mami. Lista ta' dawk li dell-lista ta' dawk l-għandek it-tijom ma. Kont se ngħidlek x'għandina, ara jiena m'għandix dejn, ta' m'għandi dejn ma' ħadd. Mela għandek dejn, mami. Le m'għandix dejn. U wara se nafżakar ma jiġix paċifku u tajtu li għandi dejn, fim? Alright, mami, hi. Dawar wiċċek ħanaħbija. Ħanagħmilha fir-riċipetto. Id-deposita tal-bank. Aħjar mami forsi neħdu li max fuqhom. Fi ħasrija fittix li naqgħdik il-karta. Insomma, hi, ma nafx fejn naħmur il-grawd nilab il-futbol jien. Kont se ngħidlek fejn tmur, poġġi bil-qeda weket lek. Ejja, poġġi. U wara ma tqumx minn hemmet lek. Ninu, tajga qalbi dinjar kont bil-qeda fuqha. Ħanara hi ma kif arrexta. Lista ta' daw, ejja dejni mami, dik kont bil-qeda fuqha. Naħseb ara kemm mitħu nara. Ma qalbek iżommu mill-mistedni ma. Oħra, ejja. Toqgħodux titfulu traħtanek ikun irid min jitħaklu. Oqgħod titħaklu insta Antonella ħi, mela le? Kollha tpattija tagħdi, ħammorru taqali darb'oħra ta'. Number 1. Ej, jibda. Mela ħi. Aj, ma, dil-ħagġa kera, nizzilu lax malar ninse, waqta xtamlinna. Mini mami hi? Perpetwa xi berras. Perpetwa l-uċedej. Le, xi berras kull Imma joma. superju l-uċedej għajdenna, forse ma jawx bija di. Inti ktiba perpetwa xi berras, għax dik oħt paċifku. Ma lissa najdlu superju kemm ignorant. Perpetwa xi... Detħot perperma? O, tibżax, għanda xi tperper ruħi. Jaw ix ta' azbaliji. Perpetwa xi berras. Paċif. Fejn toqgħod mami di? Da żgur. Tajt mhux minn għalik li ħanibatula bil-posta biex neħel bolla. Issa milula fl-ingilop. Imbagħad xi jiġi paċif kull lejla ntulu u jtula hand in hand. Alright, mami mela ħanitfaħħa. Tajt mhux ħanaħli bolla magħha x'kull waħda. Number 2. Tu. L-ispettur Triganza kun jomu. Mela ħajkonna trabil ma. U xi trobil int? Dak se jkun mistieden. Ħajkun mistieden. Mela l-ispettur Triganza. Triganza. Weħlit inna naqra u jiddispjaċini. Fej joqgħod ma hi? Il-meqlubin hi joqgħod dak. Biex taħbat ma? Ifaqat il-meqlubin ma tafx x'inhuma Ma jafx x'inhi. Il-meqlubin, ara ħanajdlek, sa kif ħanfehmu jien x'inhu l-meqlubin. Ara nilnu ruħi, inti tiftakar meta kont għadek żgħir u kont nieħdu kat-tombla fis-sala tal-każin tal-banda. Ejva, mami. U konna noqogħdu nimmarkaw il-numbers, imbagħad daqqa waħda u kulħadd jibda sejjer. Ara lu, stella tiegħek il-meqlubin, tela l-meqlubin. Tiftakar? Dak hu il-meqlubin. Il-meqlubin. Imma xorta ma nafx x'inhu. Ja ħasranin ruħi, il-meqlubin dawk li jkunu pipalaw u pipalem il-kontra ta' xulxin. Ġifieri da ġoħanu tal-pipi qotma. Ja ħasra l-meqlubin is-69 ġaħan. 69 u mela fejn ma tlix mal-ewwel bil-Malti ma. 69. L-aħħa ma hi. Għax triq il-mitħna iva. Mitħna bil-ħrma. Għax mitħna ma taftik. Ma nafx nikteba ma. Kemm inti fel-oli jorant, inti tmur tagħmel l-iskola. Ma nagħmel l-iskola mhux issa bdejna skola ma. Kont xi 4 darbit ma niflaħx jien. Xi darbtejn tlift il-van, xi 3 darbit ma ġietx it-teacher, darba mort skola biss għadni. Ara ħi ħanajdlek ara. Inti jekk ma tafx tiktiba, għamel kif kien jagħmel it-Tiju Gori meta kien għadu fil-pulizija. X'kien jagħmel? Għid l-istorja ma ta' Tiju Gori għajdili. Bni ruħi Tiju Gori kien iħaddemaw mhux kif tagħmelin. X'kien jagħmel mela ma? Dak meta kien imur biex jagħti ċitazzjoni lil xi ħadd, l-ewwel kien jitlobhom li semmu l-kunjom. Imbagħad xejn kien jasal fl-indress u kien jgħidulu Gori, jiena noqgħod eżempju fit-triq il-Knisja u ma kienx ikun jaf ipinġija Tiju Gori, ħadd x'kien jagħmel. X'kien jagħmel ma? Ma taqtax kien jagħmel. Ma nafx kien jagħmel ma kontx inkun miegħu. Kien ipinġi
kien ipinġija. Mela kien ipinġi knisa. Il-kem kien intelligenti kien ugori. Kien ipinġi kaxxa. Imbagħad kien jagħmel salib fuqha. U tiġi knisja. U tiġi knisja. Intelligenti Imbagħad kien mami. eżempju kien ikun hemm xi ħadd ieħor. U kien jgħid li jiena noqgħod fi triq il-ġnien. X'kien ipinġi ħara kemm int bravu. Jien naf forsi kien ipinġi xi żewġ siġriet ma. Żewġ siġriet, xemx, xi għasfur u farfet, il-bank. Imma importanti, illi l-bank ma jagħmlux taħt la safar ma. Dan għalfejn. Għax ikakku fuqhom. Allora mami, nagħmilha daqsxejn tal-injurant. Meta qaġġi darba kont taref. Jekk ikun hemm xi ħadd joqgħod fit-toqba tal-birgu xi penġi. Issa ngħidlek x'kien ipinġi. Paġġi bil-qeda għetlek ejja. Ejja, paġġi bil-qeda. Paġġi saqalek bil-qeda. Imbagħad għalfejn nibqa' injurant. Ejja, Ma paġġi. jgħinni hawn ġew. Poġġi hawn. Ejja, x'naqlalek widnejk. Mela ħanpenġi mitħna jimma. Waħdek għala toġbokx mami. Dik isa fjura ġiet. Ekna fin penġi jimma. Insomma ħallija. Number 3. Bilħaq mami, qabel ma nkomplu. Dik il-girl li nifansejn ħat istidina? Le, għax inti għadek underage. U għajja mami istidina, il-dik li nkun qed nilab il-boċċi magħha l-getreja. X'inhi? Le, dik ma rridix tiġi. Għalfej ma. Għax dik tifansel il-Paċifku. Jew issa kif tgħimuna li. Mela fil-każ inġibu l-mami tagħha. Dik biċċa waħda ma perpetwa ta' ma rnexxilix ma rnexxilix toħodu lil Paċifku. Dik ma rridx nistidina, ġibu law. U għajja mami. Barra, ma rridx Isma nistidina. mami, dik ħobb tilbes id-dublet qasir taf kemm nuħu gost. Għax minna li għanda l-figer, anki jina ta' naf nilbsu dublet qasir, jina mux dublet qasir nilbes hi, getre għara xandi, nara ruħi, ħanurik, ta' xandi jina, ħanurik hi. Number 4. Blessi. Il-pastizzar. Ux pastizzar ma stidintowx. Għanara mami naħseb ħadżbal mela. L-ispizjar da ma. L-ispizjar frankalanza. Iħobb jifranka dan. Ixtriw franka. U da ġej għamil mami mela jħobbu ta' bxejda. Tiċajta jħobbux ta' bxejn, għandu zaqqu ġmira estra bit-tundjatura ta' L-ispizjar franka. Lanza. U jela bil-lanza da u kol ma. Pinġilu l-lanza. Franka lanza. Fej qodda ma hi. Ix wahda tinfetti du joqot l-ispizjar, mux fl-ispizerija, di sugar free farmaċi. Le mami hi, farmasi tajt, mux farmaċi. Ġajet l kemm il-darba, meta titkellem it-tajarġ bżiq. Ejja, hi Mela nizzili. di sugar free, ta' di ġifiri ma mill-ispizerija. Għamillu xaħġek ta' d-dita. Aħjar għandu bżon l-ispizjar, di sugar free, farmazi. Zi. Next! Issa ħidan, daħi bibtana ta' ta' Paċifku, David ta' zeba tal-fgura, iktiblu ħi. Da ġej għamel ma David Tazzeba. Dak ħabib tagħna jiena qabel ma waqaft naħdem, kont naħdem mal-mara tiegħu ta' jiena taf kemm konna ħbieb jienu Rita ta' jisem, ma taf kemm konna ħobbu l-xulxin. Ma għamiltix xut għax tkun imsifra. Għax lila kont nagħmel. Mela nistednuħux ma' Ejfa stidina. Da toħdu l-ħanut fil-kas. Remba titjulu Paċifku u sejjer l-iskola. David Tazzeba. Fgura. Gura, pass il-qoddim u ħollura. Ejvi. Next! Issa hi. Il-tabib sapienza mela il-tabib stidinuli. Tabib. Sapien. Isma mami bil-ħaq. Vera li smajt li ġejan kull fred mill-Ingilterra. L-ewwel net ħijan kull fred mhux mill-Ingilterra ġejja ma mill-United States. U le mami dawk l-istess, anka teacher tal-ġeografi għaltinna, għax dawk imissu ma' xulxin. Infatti t-nej bl-Inglis jitkellmu. Jiena ma jimportanix xejn mis ma' xulxin, issa li interessani u li ma toħodlix iżbar, ħsibek hawn. Mela t-tabib sapjenza fej qodda maħi. Il-tabib, blamment nafuħ l-indress tiegħu, Lomberto Triwanhi. Number 2, 3, 1. Dak ġejja u sejra għandu jiena ħi tabib, daqqa biex għattar li ju. Fajnejja għattar li kemm int pastasi. Jew futnejja u mhux hemm għandna toqgħod aħna. Stajjenna fej għandek aktar ma. Mela, 2, 3, 1. Jew inkella mbagħad ikolli bżonn xi kultant biex meta jkolli bżonn nagħmel għat-test, jaħraq lina għall-pipi u wkoll. Iva mami, darba niftaħar kont batni b'dak il-bott isfar. Ma nafx kien fih eżattat li biex jaħraqulek. Il-pipi. U x'kien tħadd sibtu jilab ma katavru. Żgur, għatil xi ħadd u kien se jitflu fil-kantina ruħi. Mami, Dawk hekk jafu jagħmlu ta'.
huma joqtluk u huma jfejquk, hi. Mela mami ħan komplu għax jimmaġġel. 2-3-1. Nizzil tull-lomber. 2-3-1. Le, hi, ta' mux tu 3-1. Mux inti għat li 2-3-1. Le, ta' dak 3-1 tull-lomber tijaw. Għandek gomma ma. Sejna gomma minn fejt id-ninġiba. Għalħan ħaslu bil-bżieq. Ja. Erġajt li xkiem, mami. 1-3-2 ta' minn għalija. Erġajt bdiltu ma. Għaxat nitfixklu ta' konna fuq l-amment. 1-3-2 mela ħan għamlu. Ara ħiħa li ma neħlux fiħ. Nizel 1-2-3. Għamur nġibolek minn l-ispizerija ma. ċaħt mor ġib bil-ispizerija. It-terra l-1-2-3. Il-1-2-3 għamlu ma wara li tilab xiloba futbali. Ejja, mami. Ejja, poġġi għaw. Ejja, poġġi. Ejja. Mela ħan għamlu 1-2-3 ma forsi għandu bżonnu tal-posta. Ejva. Illa mela kif għamiltu grifeġ dal-invitation il-sulħu work tijaj ġi. 1-2-3. Issa, 3 ir-razzet. U l-mami tħobb it-salzet. Xaru kaza. U d-debit għodu tkowlu ta' jentom. Dalek ikun irrita min jitħaklu. Next. Daw nistidinom ta' jena, da taf kemm naħbib magħhom, jiena l-ewwel sirt ħabiba magħhom, imbagħad laqajthom ma' paċifku taf kemm iġibuna. Iva mami. Daw tafhom min huma intom. Taf is-siġġiwin ħin istidnuhom, ara fejn namruħ, is-siġġiwin. Mami, imma daw iġibunna rigal sabiħ. Diġa qalu li ħajġibunna l-bjankerija ta' anki l-imsilet huma tilfuhom li għattiċ ix-xifa. Anke l-pentissija jma. Ix-xifa tilfithom li l-imsilet tax biċa ta' dendula fihom sa' wara. Alright, mami, mela nistednuhom. Ara għamlu open u kulħadd jiġi s-siġġiwin. Alright, mami. Tajda qalbi diġa waslu għawarhom fejnhom. Ara fejnhom. Mela mami, ħanik bilhom di Ziggy Wiggies. Ziggy Wiggies. Mr. and Mrs. Dinaf naqra, Mr. and Mrs. Awehilt. Temi Stoklu Kordina, viva. Daw minu, mama. Daw ta' sanità, mela xħasbet dik il-wista kit mejmuna ta' perpetwa, li jena se jkolli n-nisbis tal-isqax kull wahda, jena student ħafna nis importanti għattiċ tijaj, se jkolli l-tabib, l-sintku, l-spizjar. Xej tal-petrolju! Mux tal-petrolju ma studentux. Se jkolli l-ġozet, il-konsillira, studentaw kol. Ejja, poġġijaw, ħankomplu. Ejja. Hemm is-sikkata din-libsa. Mami, daw tas-saliva ġejjin jagħmlu biex jekk ikollna l-ġelat ħażin jiċċekkjawna l-bezzum. Kont se ngħidlek xi ċekkjaw ta' jiena ġelat mhux se jkolli. Mela x'ħajkollna, mami? Se jkollna l-biskuttini. U inti ħadd tagħmilhom. Mela jinfrejjeġ naf nagħmel ruħi. Mela, Mr. and Mrs. Temistoklu. Kemm hu twil dama? Ma tafx tiktbu u fil-każ aqsmu min-nofs. Temi, ħanamillu temi bis. Għamillu le u fl-oħra stoklu. Pinġi stock cube tal-brodu, tat-tiġiġa. Alright, mami. Fej joqodu daw, maħi? Dawhi. L-omber 13. Numru 13. Triq il-karfus. Mela plat brodu ħanamlu, mami, bl-stokku bil-karfus. Jow minestra, Next. Din ma ninsewix ta' il-fulument ta' ċaqlaq ta' stidinili għax ninsewa. Għanċi għawet t-ġen, nemma. Għalfej. ħajkunna dan nis importanti kollha mbagħad t-istiden il-fulument ta' ċaqlaq, inti għaw moħħok qed jiċċaqlaq. Imma jaħasra ibni ruħi, jiena l-fulument ma jistax ikun li ma nistidinix. U għalfej, maħi. Għax dik ħad islif nissala ta' t-tix bxejn, taf. Mot ieħor ma la nistidnuha. Isma, għara ma jieġiġ paċifku tajgħu l-sala bxejn, taf għax jiena tlabtu mit-lira tas-sala. Alright, mami. Moħan għadlu xejn paċifku bassattin nofsom. Santik, dak diġan faqtom, mux trajt panċira minn dik tal-lastiku. Ma fadalli xejn minnu. Mela fulum. Ma. Għaw. Ma nafx nikteba fulumen. Ifaqs fulumen, ma taf tikteb. Ma nafx nikteba. ħanoqdu sejrinek ma kull visitation card, ħanoqdu nifu. Ma trix tiktebom inti? Jena ma nafx nikteb. Ara hi ħanajdlek ara. Ejna għamlu bħal mitħna. Impinġu. Fulu. Pinġi fulu tal-mizwet.
U men, mux raġel, pinġil paċifku, jaħasra. Mela fulu men. Xkull jom mami hi. Sasew. Dikku ħatta ċaqlaq taħija, fej ma nafx kun joma. Ara ħanajdlek ix tagħmel, triet waħda u għamilu la xejkjat. Mela ħanamlu la bl-Inglis, mami, fullu men shaking. Shaking. Għax bl-Inglis ek tajt shaking, ek tajt il-teacher, anka meta tajt il-bahar imċaqla, disi il-shaking. Shaking. U fejtu għatmadi hi. Dik hi, fisqa in-nemus toqgħod ta' fullu men, kulħadd jaffej toqgħod ta' dik imdorrija tislef il-flus. Mela fullu men shaking mid-med bank. Klar! Klar! Il-nefax għata tajtni, mel-intek taqbatu titħol fuqna kemm int bla grazzja. Għatqabbad nistuffejra ankel. Għax bħalissa daqxej mifxul jien. Jew ixta kelba li, il-roqqa kisret li bajd oħra. U għaj magori, dili marqa taqroq għal-għandek, nista xafek inkun naf kem seddum bil-qeda fuq il-bajt, diġajla xarejnek, kara fuq il-bajt. Kif mami? ċini? Kif edha? Il-roqqa mux hek toqot, ekku. Għandumu ma niklu xifellu, sint minn taħħa u kol. U xejla ila xarejn. Ara, jekk kollox imur kifet naħseb jien. Nar il-ħat faqqas. Il-ħat? Għana ma t-ishtana ħat faqqas gor, hi, ma t-tiċ. Bil-mot, uħti ħasra. Isma gor, hi. Sidrija morta lija. Sidrija. Għandu jkun il-lejla għall-immur għalija. Il-lejla? U laqqas inti ċert. Ara isli tmur taħi, tinsiex li inti nar il-ħat, trid wassanni l-knisa fuq l-artal u jiena ridek tkun libes polit. Ja ħasra, kieku tafu paċifku tiegħi x'libsa sabiħa se jkollu gor fuqu. Imma uħti ħasra paċifku l-arus ħajkun. Jiena lija anki hekk tajjeb. Ara naqra kif jitkellem itni minix oħtu l-aziza jiena. Ajma, hekk trid tisimak tajs dik il-wista kit mejmuna ta' perpetwa li se tkun libes diżutli. Ajma kif ixandarni marraħal kollu kieku. Gol. Wow. Isma, hi żarbun inti morta lik dak iż-żarbun l-iswed. Il-qorq mhux tajjeb ja ħasra. Kont se ngħidlek biex wasanni għandu rieħa ta' kalzetti fuqu. Saqla li xi ħaġa mun nixxi wieħed għada. Iwi sa naqlalek xi daqtej ġaħalqek naqlalek. Int għandek il-pensjoni u ħallas minna, fimt? Ma bħalissa msalla poħt. Ija sa ngħidlek imsalla biex insalbek jiena. Morta liħ iż-żarbun. Issa mur nixtri ħada. Iwa, għax ma tmurx il-lejla kif se tkun barra ja ħasra kor. Tinsiex illi inti trid wassanni l-knisa nar il-ħadd ħiew titkillu bes polit. Mhux ġej ħija Fredu mill-Amerki ja ħasra. Dak ġej mill-United States għall-informazzjoni tiegħek u mhux ġej biex iwassanni. U warrajt nofsta kelma għatlek. U jien għetlek 500, dak għall-informazzjoni tiegħek ġej biex iħallas li l-libsa tat-tieġ kif diġà għamel u jiena rridek kolli bes polit dakinhar. Rajt, oħt, ma tlek xej, ja ħasra, ma tlek xej. Isma li oħt bil-ħaq. Għala s-sanafżak, mux billi tridin ixxi zarbun ġdid. Jekk iweġġani, inkun fejn inkun, inneħħeħ mir riġlejja. X'tagħmel? Ġajd lex ma smajtekx. Jekk iweġġani żar, aj ma ħafnin, aj ma nix inti tagħmel nin. Aj ma nix. Ejja, ommu minn hemm id-dejli intom. Bil-mod għax għandi xjat, kawkub tajjam damt. Mami, ikolli ngħid jien nar il-ħadd mhux it-tiġġej. Ejja, ħankun. Ejwa nix inti Kemmet ejlan kiel ħija ħasra. X'bdejt tajt int fuq iż-żarbun? Naħseb issa ħajkolli sejjem minn fuqha u jweġġani żgur. X'bdejt tajt int? Jekk iweġġani żarbun, inneħħeħ mir riġlejja. Ħadd neħħi żarbun? Biex toħroġ ta' raġel, ux. Mela mbagħad jiena ta' mara li jien ta' Carmen Abdilla jekk neħħih iż-żarbun illi bisulek ġorasek. Orajt. Kelma ma ħasra. U għadlek id-diskors kollu tal-budget ankin. Ej, jissiq fuq jett nejlijin, ta' meja ħankomplu. Ejja. Isma, Għaw. Iġbeħsebek il-sajjar il-lejla. U għaj ma sa' inti jidillek li jien għandi moħħi t-tisjirejt, taf kem għandi nkwiet jiena u ħsibijiet fuq id-dieċ, blas il-frifek li għandi għawara, kolla maqfulin għawek. Jaħasra. Moħna noqod zaqqi mal-kukera għandi bħalissa. L-affarijiet tad-dinja kollox jgħaddi. Mela, barra l-mistija xħat maddijeli. U għaj ma moħħi l-mistijak għandi jint bħalissa. Isma mami. Hi. Jien xħan il-besa għattiċ. Inti diġa l-estajt l kollox ta' nino hi. Għamit lek il-ħwejjeċ il-ġodda li xtrajt lek fuq is-sidġu ta' fej l-iskomodina.
Għamitlek xort sabbija ta' xnaf li tħobbu ta' ma għamitlek mizbajda, għandek iċ-ċingi, ċof, peduni u anki zarboni Kalzetti għandima. Imma jaħasra l-peduni u l-kalzetti huma l-istess, il-jurant. Isma' mami, ħan il-besta zorro. Da minu? Waħed jgħati la bix-xabla ma. Ma tilbes xejn, li stajt l-kiena titilbes. Mustaw mami, la nikber li rrit nibda. La tikber għamel li trid. Oh, Wicċi trid. għadek met li s-seniklu, bid-debbu li tal-għandi, għasqet norom. U għaj ma tħaddum tokrop ieħor inta. Idħol sa ġewwa hi, hemm il-ħobs tal-Malti, dellek 4 biċċiet bil-butir, għandek il-ġobon u l-mortadella, imbagħad tħol anġasa u banana xejn toqgħod naqqa ħafif ta' qed trabbiżza il-qalzit qatt ħajinqa fil-lek sa nhar il-ħadd. Kell ħafif, noqogħdu ħafif. Issa nikol il-borma tal-aluminium, dik ħafifa żgurax ħallejta fojta. Jekk ma tridx lil borma li bisilek ġarasek aqbad u tħol il-ġewwa mawr. Ejwa rajta xo qas titkellem ma tista' ara ħammur maqruq Għax ma tmurx ta' sawra ankul. Issa ngħidu l-tallim tarfahom jaħduh magħhom. Inkomplu mami. Ejja poġġi. Isma' mami ħej ħonna qapan xad seħsennini jew ħamur Sant Vitorin tal-laħam ħad islifni l-kelb. Sejjer tagħmel għand Vitorin tal-laħam. U l-kelb seġġibu li jagħmel hawnhekk biex joqgħod jolli li saqeħ mal-amara jew. Biex tilaq li naqalin fil-lobsi. Il-sin waħel ma staf taħal inilaqhom qas nitkellem ma nista'. Nino! Aw mami ħej. Nino ta' xjafek għaw xejn li faħet tagħmel li demonju. Qed nagħmel ma. Għal inti qed talaqhom li l-ingiloppi. Għamu xafja li rrid naraqhom inkella kollox xi għamil ġo fihom. Imma jaħasra inti vera ma tifhem xejn ta' jaħasra li il-visitations ġol ingilop miftuħa jmorru. Imma jekk ma tlix fejn trid inkun naf mami, dan barra minn sakatli. Imma jaħasra inti tlaqas ta' sens komun m'għandek. Imma xi trid Iktar ittellifni nagħmel, minn floktejni. Oħra ċawejja ħankellmek naqaninu. Ara nin ruħi. Inti taf, illi meta ommok mietet, Resta skantem paċa minn. missierek kien reġa' tħajjar biex jerġa' jiżżewweġ tiftakar. Resta skantem paċa minn ukoll maġġak mejjed. U inti taf illi jiena lil missierek wettu, illi inti avolja minn tiġi tifel tiegħi vera, jiena kont se nieħu ħsiebek u nħobbok daqs li kieku kont ommok vera. Naf mami ħej naf. Mhux vera. Ejva mami. Taf illi jiena dejjem ippruvajt intik it-trobbija ta' mhux vera. Ejva mami naf ħej. U taf illi inti avolja tqabbiż liċ-ċinga jiena dejjem nipprova ma ngħajjax miegħek mhux vera. Ejva mami naf. Imma tinlidi daqshekk tifel oljoran. Imma xi trid nagħmel mami. Għandek moħħok daqshekk kaboċċa. Imma xi trid nagħmel mami. U tifel daqshekk ġidra. Imma torti għaj mami. Issa ma tix biex qed tiflaħhom iktar dawn l-affarijiet. Imma x'inhu Il-visitations. Għalfejn għalaqthom li tal-ingiloppi. Għalfejn għalaqthom li. Itla li law fuq. Bil-mod mami. Itla li għax ħanaqbes għalik. Mami jara xed nafżak. Jekk terġa' sawwat nemur ma naqdar ġelim sawta. Itla fuq etlek. Itla li Huwa ma terġax tinżel. Paċijem! Ħanera bukeċ mami. Sonilo, brekket, Ej, fejna mama, li! Paċijem! Waġġajt li dejja mami mhux ħajkollok skrivan. Issa nsib ieħor, tek mhux ħanikkoppa. Ejja ħankomplu. Mrs. Abdilla! Ara teacher benedizzjoni ħej. Skużani, għattu tħaltek tamma, kelli 700 sena biex norik xi ħaġa. Jaqgħu teacher ħiex ġara. Kontanti l-ħajjata, ta' fimtu jina t-tixtijak, et inħit libsa ġdida. Mhux hekk ħit libsa. Di barranija u ħitet libsa. U ħija gori ta' jwassanniju u għadu qasmara s-sidrija u z-zarbun. Insomma, ram patattila li konġeja għandek u. Jaqgħu, tajdlix, il-libsa dak ix li ħarqitili. Għara, batitlek il-libsa tatti. Ma, għatlek mandek xalfej tipruva, għax t-garantilek li perfetta se tiġik, ta' Jalla ħares ma tiġinix perfetta, morċi 10 darbiet għal-provi tal-libsa. Nejnu ħie, ħanamlu għana għawet. Ħanara mami. U xe tittara. Ewejja mami ħanara. Ara. Isma mami diħadet zbal ta' ġalbi ħajkonna nisbawa bajda. Għalfej. Għax viola l-libsa. Le, ħej dik apposta titkun viola. Għala mami ħej. Għax jina meta mortan sunta għalt li kar, mit ma tistax tizzaweġ bla bjat, għax inti jarmla. Or, mami jarmla xe tkun. Il-mala tal-armlu ħmar. Alright, fimtek. Isma ċiċ, ħi, poġġi qabel qiegħda ħanajdu kelma fl-imkien. Nejnu, moġġi bil-agrok. Le mami ħedek ma tixrobx anka l-iskola, ħalib biss tixrob. Veru memx xor palija. Uħuna vermut.
Jamillek tajjeb tal-grizmek. Msomma naqa vermut u ma ngħidulu xlemela. Tist, idi u kol. Muru ferra la naqa vermut. Isma, mami. Ejja naqalaw. Il-vermut li mu dak il-fliskun twil u għandu boċċa kwadra, jew il-fliskun il-qasir mbaċċa xbħalek. Dak ta' zaqqu dejqa. Min dak għamilla ftit ħalli ma naħluħ. All right, mami. Teacher, may I go inside, please? Thank you. Allura, Mrs. Abdillah, fejħat morru honeymoon? U dex ħammorru Miss Teacher hi. U mistaġbin, kemm isajru tajjeb lawċin taf. Anki s-sodot, mux minn dawk l-antiki ta' tar-ram li għodu jżaqsqu. Daw bla sound hi għal. Allura, min ħajqodlok best man? Ara ċiċ, ħanibdilek l-istoria mill-bidu għara. Jiena minn għawek għal-knisa se noħroġ maħija gori, taf inti jux bil-unika wieħed li baqa ġuvni għawnek u baqa joqot miegħi biex xiraq li noħroġ miegħu. Issa Godfrey l-arus ta' binti Nancy dik li għandi l-Australja ħajqot li bestja minn dak. Best man, come. Best man. Xini? Best man. Ma jena ħilsini, jehilli, ma joħroġ lix. Bestja minn jena nasnajda. Dati, dak se joqod li bestja minn, imbat xut, sen qiegħed il-Vitorin tal-laħam. Ta' xkien Vitorin tal-laħam? Tajba di, bis baqa tkellimni miraħal kollu. Mari! Isma ħan kelmek naqa. Fil-fliskun tal-vermut għam il-grizol inti għamennu? X'tamilla minnu għadit ix-xawti l-arkerzumma, marru għamilla mill-fliskun id-dejjaq. All right, mami, hey. Allora ħaqqiet il-Vitorin, no xut. Sewa, u dan veru fis-sala ta' Filumen ħatamlu għakarm. Ħajkonna nizzewġu ċiċħi, ħajkonna nizzewġu ta' jiena propjament, għamilt kif għalli Paċifku, mort inkellem il-ġomu li għandu sala ta' tokin. Ma taf kem tal-abrioli, tal-abri 150 lira. Ta' naqqa dik il-naqasala 4 sigħat kollox. U għatlu isma hi ġom, għatlu jena s-sala biex nizzawax fija rrida ta' mux biex noqot nammar il-fnik. Imbat bdejt nġilet miegħu, u mbagħad infqajt nibki, taf kemm bdejt nagħmel xenati, jasra ċiċ ruħi. Imma tlix barra, u tant bdejt nibki, u bdejt nisħed xortija, bdejt ngħid it-tieġ ħajkolli nagħmlu hawnhekk, u hawnhekk qas joqogħdu lil mistidnin, u wara perpetwa x'kienet tagħmel dik. Imma kienet għaddejja Filumen ta' ċaqla. Għat ċiġralek karm, ħiet ħallini Filumen, ħallini xiqbad bla sala. Għat l daqseħ karm, maħna mux minn dejjem konna ħbib, u silfitni s-sala taħħa, o jaħasra. Issa taf li sfin intu Paċifiku titu tiftuħu? Ta' kien artattiċ. Li? Mela. Imma jena kif ħan isfen ħi, daqs kem għandi l-kuda goffa, dik ħanaqa jena. U ħagħuħra karnu din importanti ismani. Mela tkunu diħlin id-dar, irrit jerfa kif fuq l-idej. Paċifku irrit jerfa li li. Mela. Mela inti nsejt kif inu Paċifku, mela trid li joħorġu l-mur li tikolla ċiċ. Ta' kif ħajerfa li ift il-fara l-kbira jien. Ismani karm, issa kullħat tek sar jagħmel u għal good luck. U demin bdija di-drassari. Kullħat tek sar jagħmel issa. L-arus, jerfa lill-arusa. Jien nixtiequ jerfani. Mami! Sala jiġi nipprova nikkonvinċih. Fil-fliskun tal-vermut kien hemm il-whisky, f'tal-whisky kien hemm il-vodka, f'tal-vodka kien hemm ix-xampanja, f'tax-xampanja kien hemm l-imbit, u f'tal-imbit kien hemm l-anizetta. Għamilt tal-naqa minn kollox. Għanit, ħawat kollox? Issa l-inqa teacher mux dat tifel għandi ċiċa xoqot jilabli tal-ħanut. Ixorbu ħanini taħliex dak bil-flus trajniħ ta' ħalli l-ftejt għamis. Ixob naqroħra kemmu tajjeb u aħna sarniħ ta' Tajjeb, għalli karab bis-saħħa tiegħek u ta' Paċifiku. Thank you, teacher. Thank you, Hita. Jien, jekk il-bambin irid, narak nar il-ħat. Iva ħin il-taqaw nar il-ħat. U nawguralek ċiċ li mit-tiċ tagħna issib wieħed ħalli tinġabar u ma tibqax singluwa. Grazzi. Mor. ċawati. Ħabri wastala mami ħażom li nqattazza. Ej ħawaslek ħi teacher ma tmux tinti li fli. Bye. ċaw, bil-ħamis. Jien naħseb it-tnejn ma niġi skola għax inkun fis-sakra. Int, mantik daqqa ġawi, ċekku naqlin dawar l rasek il-naħa l-oħra ta' falix, Għax nibda miexijek, mami. Għax nar il-ħadser intejjeċ għalek. Li ma konċ tifel oljorant, inti ma tafx illi jena fil-kabors ta' taħt is-sink tal-kċina vermut bis-sandi. Ejva, mami, marret niċċajta ftit qudiem it-teacher. Mux ekku, jaħasra tal-iklus, ħejrit jiċċajta. Ejja, ħadkom li tiktib l-invitation card. Mami, hej.
Isma' mami, inti trid tinvita kulħadd malajr? Mhux hekk u ejja ħanħilsu. Mela ħamur fil-garax ħanġiblek turnavit. Int min għalik? Int min għalik li jena qed nidħaklek lilek U ma għajt, minn ċajta ftejt. Taf kemm qed taf li ħin inti, Tagħ qalbi jiena nhar il-ħadd mhux intejjeġ sejra ta' minħabba fik. Imma ħa nispiċċa f'dak il-post li hemm fit-tela ta' raħal ġdejt faċċata tal-pompa tal-pitlor. Hemm ħa nispiċċa jiena maqfula kordin għax ħantik xema. Ejma mami! Ejja qom ħatejni! Sawatnix! Buongiorno Carmena. Ara paċif! Ara paċif! Danu l-arus, taħja che buħellu! Che buħellu! Senna! Gottfried dawar naqawet xaħax kont red bowsu. Kif int ħalli ara kemm muħellu ja ħasra. Għadu ħalli bommu fi sninu ta' mista nieħdu taħt idejja jien waqtak nġibu. Kollha ħazzar nġiblu. Kif int paċif ki? Kont għaddi kemm qed insemmikom ruħi. Ejfa paċif, għadha kemm semmit il-ħabs. Bonġu kunjati. Bonġu Godfrey, dax ġabek law dal-ħodu. Għax ta' tistaqsik naqra fuq xi affarijiet għal nar il-ħadd tat-tieġ. Ġifieri tistaqsili li fuq nar il-ħadd. Jien mhux għalhekk għamiltek il-bestja minn biex tuħossib kollox int. Bestman, Carmen, bestman. U iva dik, jien għal seni ma jdurlix paċif taħt li jeħilli hi. Ara, jiena xtaqt insaqsik, jekk jiena nistak liġi liebes, il-bakkaljawa. X'inhi di? Mela inti trid tilmet id-dinja tilqolna kollha bis-sala x'kull waħda. Inti ġifieri għala. Mela int ma tafx x'inhi bakkaljawa. Ma tafx x'inhi bakkaljawa. Dik ħowta tat li temmalta għawdex kollha bija meta s-sajjara. Ja ħasra le. Paċif, qed titħak ruħi. Il-bakkaljawa hija libsa gala li tkun twila saw. Allura ma konx taftajt li libsa twila, ma limx li xejn ġdid, ta' ma kienx għalfejn tiġi minn barra minn Malta biex tallimni. Isma' fuq kollox. Il-libsa twila mhux int tilbisa jekk niġu f'dan, imma l-arus. U int m'intix l-arus. Il-bestja. Paċif. Aj. Nġbeħsibek tilbis ħanini għannar il-ħadd. Tajbari, libsa adattata t-tiex xekkan. Bestibli nilbes evening. Evening? Jina għal-sternun ħan il-bes. Karm. Godfrey. Importanti ħafna. Nar il-ħat ma tkunx tarta. Tinsiex li trid tiġi għandi passoltu, Godfrey. Mela le, u għaxin jaqbel n-ġiena. Ifem, jiena nitilqu għas-sitta neqsin kwart, ġveri. Kun għandi għal-5 u nofsek, ikun tajjeb ħafna, Godfrey. Tajjeb, ma naftemna. Godfrey, isma' qabel ma tmut, tagħmellek naqaver mowta għandi fiex kun issaddek hemm ftaħtu wara. Kunjata hi. Ma tridx, u hija ħanamillek grok. U hija milli. Isma' Godfrey, tuħu xej vermut ix-xorb u jagħmilek tajjeb ta' ma tafx li jekk jirriklamaw fuq ir-rediffusion. Is-soqxod ix-xrob. Isma' int fuq kollox ikollok ħafna x'tagħmel taf. Mur Godfrey għax qed taħli lil ħin. Ma nara jiena madana kollu riċċort qed timmorant il-ħajjat. Hekk jew hekk issa jitqasal liġlek u jagħmlu li qasil, ma tidix bil-bakkaljawa. U ma nixi xi qomos ukoll. Jieħallejtkom, narakom nar il-ħadd. Mor. Saħħa. Paċif. U ta' xratlu bintinanzi tal-Australja. Daqs kemmu bla forma jaħasra ruħ qalbi. Miskin, minn tana tant, ka. U le, minn tana, minn daqsek għax biqidu fidu ġi. Nispera nara ħatitina xi ħaġa t-tieġ. U ejja, Karm. Isma' Paċif. Aj. Poġġi bil-qeda x'għandi bżonn inkellmek. Ej, x'inqala, Karm? X'inqala llum? Għax int Paċif. Ara kemm toqgħod tiftaħar illi inti s-surma tal-iskola u tiftakar kollox u ma jaħrablek xejn minn moħħok. Imma fuq it-tiġ tagħna ddiżappuntajtni ta' Paċifk. Mela x'insi, Kar? Isma' Paċifk hi. Inti taf illi aħna nhar il-ħadd kif inkunu fis-sala ta' Fulumeni irridu niftħu sfejn. Faħi. Minni ma meta mmur xitieċ u nara inti tmur it-tiġijiet minn ajri. Le, ħasra, Karm, qabel ma ntqajnaħna, hi. Nispera. Wejja, Isa. Jasra, kontet ngħidlek, meta mmur xitieċ u nara l-rajjes jisflu. Ma jkunu xafu kif taqbani bħal ħellewa ta' qalb, Karm. U aħna qabdu għom il-mistednin Paċif kruħi. Ser qabdu għom ħlewa ta' qalb xin jibdaw jarawna nisfnu. Min jaf
Jaf kull doqqonna ek, xie bitċa fast, tipo ta' xie rock and roll. Rock and roll, int kif tidni nisfen rock and roll, dik il-kuda kolla li se jkolli jiena. Paċif, ħanajd li kara, jiena l-axħar darba meta ċempilli ħija Fredu u kelli mmur tal-polizija biex naqbdu. Għalli biex najdlek, biex dakinhar aħna nisfnu, il-fast slow. Sekond, dakar, para. Slow iġifiri bil-mod. Sewa, fast iġifiri blaġla. U jelli rejnetlek, fast slow, nisnu naqra minn mitnejn ħalli ma nġildux. Insi, xaħġa nirranġaw, xabbilx rasek. Mux xaħġa nirranġaw, u toqgħodx it-teftef ta' biex ma dik toqgħod tmessini li. Ara ħi kif qegħdin hawnhekk, aħjar nipprovaw għas-sifna ta'. Nipprovaw għassa? Mela għada. Ma tarax, kar. Għalfejn. Din għafon tal-posti, għassa tata, żewġ sausage rolls u kafe b'naqaw skimiju. Imbirek il-mulej. Kiekun ħosħajt tali kollox qalbi. Imbirek il-mulej u kiel intruħi. Prepara s-sajjarli. Ija san sajjarlek. Isma paċi fħi. Imma billi ħasra niprofaw għazzifna xan għamlu b'daqsek. Għaddini karma ma tarallum. Le. U għajja niprofaw paċi. Anki daw irridu jarawa. Nisfnu ilkom hi. Tara ja paċi fħi nisfnu ilom. Eja ħanini. Tabħulu ħijax dajk ekon irrita. Eja ħaniprofaw ilom. Eja ħaniprofaw ilom. Eja kem id-dum biex tqom mejn għaruħek. Il-mod, karm, kull wahda. Eja hi. Mela. Ta' minn faħana qabdek jien. Inti tiżomni minn spalti, karm. Spaltek għaw. Iva, għalli. Karm, jekk iżomni minn dil ispalla nkunu ktar il-bot u nisfnu. Biex nkun soda. Doqta t-tija. Aħjan nistriħu għallum qalbi. Diġa ħaniqfu. Għajjejt, sabi, għajjejt. Mela niqfu l-għajjejt, o paċifk. Paċifk. Issa nispera li nizzewġu, ma toqgħodx tgħid li għajjejt ma kull minuta neqqabdek xi ħaġa ta'. Le, ifimni. Skonx tqabbadni kar mhux. Issa ngħidlek jiena isma' jien mhux ħanħallik tajja ta' x'inhi nipprepara, inni nilbislek affarijiet paċif ruħi. O ruħi, il-kbiradu ġej, paċif kif jgħid il-King, Freddy Bartelli, il-kbiradu ġej. Isma' paċif ħi. Kar. Sa kif se ngħidlu li jrid jarfani? Isma' paċif kruħi. Għax hemm xi ħaġa oħra tal-li rrid ngħidlek fuq it-tieġ u dejt tagħmilha bil-fors ta' bil-fors. X'arġajna nsira, Karma? Għax ħanajdlek paċi f'kruħi. Ftit ilu ġiet iċ-ċiċer, Rosmari, dik li taħdem miegħek li toqgħod tagħmel il-fotocopies. Sew. U kienet għand il-ħajjata u ġabit l-libsa u imbagħad bdejna ngħidu kelma u bejn żewġ nisa. U semma t-tieġ u ma tafx intu. Imbagħad qalt li Nisa kif ħanajdlu jien? Għax ħanajdlek paċifk. Jaw, daw jafu xaħġa li jien ma nafx, Karm. Mish toġobni di, Mish toġobni xej. Karm, aqlaħa għax mi toġobni xejn. Għax ħanajdlek ta' paċi f'kruħi. ċen naħarġu mis-sala ta' Fulumen. U nidħlu fil-paqqa tiegħek biex niġu hawnhekk id-dar. ċen inti toħroġ mill-karozza u tiġi biex tiftaħ li l-biba. Sewa? Issa ġej il-bużilli sruħi. Qabel ma nidħlu ġewwa fid-dar paċifk u tiftaħ li l-biba. Inti terfanijek fuq li dejn. Nerfak u ħallini.
Kull waħda wkoll. Tittamilha ta' paċifik għax di kulħadd sar jagħmilha ta' barra minn Malta. Ma tara, le, Karm, ma tara, jien nerfa lilek, Karm. Kabet ta' minni tqila, jien qed nagħmel id-dieta ta' issa. Qalbi minix ngħidlek hekk jiena ma skull waħda wkoll. Le, ta' hi, di le tagħmilha kulħadd ta' barra, tittamilha int ukoll ta'. Ara jien ukoll. Issa tara, issa nagħmluha aħna. Daw taħdejna, Denis u Tesja ħajizzewġu, u zgur jitħajjar, u li jerfaħħa wkoll. Jiena minnix xi trakk militari, ma nistax nerfa lilek, Karm. Ma le, jekk di taħdejna Tesi, ħatqabbat il-Denis biex jerfaħħa, inti terfa lilu wkoll, ta' m'għandi xejn qas minn Tesi ruħi. Min qallek li Tesi ħatajdlu biex jerfaħħa, Karm. Imma jiena naħseb il-ħażin biex it-tajjeb ma jonqos, u hija paċif kien nippruvaw ħanini kif edin waħedna. Karm, qalbi inti llum qed tiġġennena. Għalfejn. U jekk naqabi, Karm. Ja ħassra kemm ma tħaddimx rasek, ħajja taqabija llum miflok nar il-ħadd. Mhux nibba. Għax għall-inqas paċi f'kattiġ fadal 5 tiem u li ħajjaddilek. Jekk taqgħu tweġġa nar il-ħadd laqqas il-ħanimhom ma mmorru. Imbagħad ta' x'ikolli nagħmel jien ikolli nsib ieħor biex immur għawdex. ċajta ħanini ta' u għajja paċi f'kejn nippruvaw. Karm, ħalli jasma minni, Karm. Paċifk. Iva ħasra qatt ma tlabtek xejn jiena. Ja, isma' nkellmek waħda qabel. Infajt, li xi trid? Għajdlhom ċaspuli waħda qabel. Karm. Skull waħda nagħmluha mela, jew nagħmluha. Mela, ħaterfani? Nerfak, ejja din naħa imbierka. Ej. Sa kif ħanoqgħod jien paċi fejn ersqu naqalaw ruħi. Mela. Ara. Jien ngħidlek l-aħjar li nagħmlu l-ewwel hija niddaħħal żaqek il-ġew. Dan għalfejn? Bek nieħdu nqas spazju mid-dinja u tkun tiżen inqas, Karm. Kif ħandaħħal aktar il-ġew għandi il-panċira qatatu li nifsi? Isa, ejja, prova. Aħjar, mela. Tajjeb. M'għandniex ħaġla, Karm. M'għandniex ħaġla. Ara ħammorru, Karm. Jiena lest. Paċifku ma tistħix! Paċifku kemm int raġel ħażin! Karm, jiena raġel ħażin għaliex. Kemm int raġel ħażin, Paċifk! Ma tistħix qudiem dawn in-nies kollha tgħid tagħmilli hekk! Wejja, Karm, x'kull waħda wkoll. Trili ma tafdanix, Karm. U x'nafdak ma nitqata' mill dawn l-affarijiet! Is-soltu jkun hawn ninu qasqat ma missejtni hekk! Wejja, Karm, tagħmilix hekk tabbellix quddiem kulħadd taf. Min ma tistax terfani mod ieħor. Wejja, ma nerfak kif mod ieħor qalbi. U erfani kif kien jerfani missieri kukku żejt. Wejja, Karm. Ara, Karm, inti dil-biċċa xogħol trid nagħmluha jew naqbżuha u ma nagħmlu xejn, qalbi. Imma jdejk bil-fors tagħmel hemmhekk. Iva, bil-fors. Ija, Karm, ħares li għajni. Ma tafdanix li li, Karm. Imma kemm int raġel ħażin, Paċif. Ejja ħanamluha, ejja Paċif. Ejja law. Zaqek il-ġewwa, idejk miftuħin. Ara ħammur. Jiena ninsab lest. Titċaqlaqx. Karm, titċaqlaqx, Karm! Sajja! Ajma, Karm! Bil-mod! Ajma rkopni, Karm! Ajma, issa Karm jena! Ajma, xkollu wahda u koll! Ġejt infittal, Karm! Ajma, ħunni fuq sofan, Karm! Fuq sofan! Ajma! Ara jienu koll xkollu wahda u koll, Karm! Ajma, rkopni, Karm! Għaxċati jeli! Stenna Paċif kan il-bet il-karkur, il-karkur l-ewwel. Ajma. Lajsejna, Karm xamilt li. Ajma, Karm mux dik sajja, l-oħra, Karm, hi! Ejsa, hej. Għamila u Paċif. Ajma, bil-mod, Karm, bil-mod. ħana rokki l-ek naħajjina. Ajma, Ejsa.
Paċif, Oh, Karm. kem tider muġuħ La jsina, la jsina, Tikta millek, tiġiblek naqra jisfar minn ġewwa. Kabellak taġib li Karm mux isfar pal-istax kull wahda u koll. Issa taddila qalbi. Isma Paċif. Paċif. Jaqaw. Jaqaw inta milt il-nervi, għandek il-nervi. Ajma Karm, sajjaw! Ajma bil-mod qalbi, taratu ġani. Skużani, Paċif. Mux apposta għajni. Ajma. Isma, jew għandi l-odju fil-kapot. Jew mi bieda ġej pox l-odju Karm. Jodju da Karm jissejja. Jodju. U għatlek, marriċej u saqajja ħallil. Issa taddila qalbi. Zgur għaddik. ħana rattik Ejja, ja Karm, Karm għan nizzel sajja. Ajma. Prosa tal-fejġej tawillu. Ajma hej. Kem swiet nirħiċċatti, paħej. Paċif, Karm. taf li għal-momenti naħseb li weġġajt serju, ħanini. Fimni, mux għax ma weġġajt. Emma l-ħares weġġajt serju, Karm, qalbi. Kieku xkonna għanamlu nar il-ħat, qalbi tijaj. Kod nizzaweġ il-ċaħat tiħor. U għejja Paċif ketni ċajta. Isma Paċif kruħi. Aj, Paċif. Ara nar il-ħat. Kem ser inkunu ħelwin Paċif klan iż-żewġu. Inti b'dik il-libsa twila u bil-fjura hawnhekk, u jiena Paċif dik il-libsa l-vjola li ħit it-tlifun tal-ħajjata. Ara kem sejjejru għalina n-nies li jarawna ħirġin mill-knisja u diħlin fis-sala ta' Fulumen, ikunu kollemmek, qegħdin jistennewna, mill-ewwel nibdew. Pjaċiri, misi tabdilla. Skużi hi, jiena issa żewwiex tu sirt biss xeber ras, all right? Jifraħ Karm, ħi, kemm int sabiħa x'figar għandek? qed narak lus ħi, kemm qed tifraħli. Fajnek, għandek il-libeta fil-ġirajja. Imbagħad Paċif, iċ-ċirasa fuq il-kejk ruħi. ċiras fuq il-kejk. Dik il-wixxakit mejmuna taħtok perpetwa. X'intarana fi sala ta' Fulumen naf kif ħat tagħmel. Paċifku, jħasra sewwixni, ħatħallini waħdi Paċifku jħasra, kemm inħobbok ħija l-Azizi, tħurja l-ħuriku jħasra Paċifk. Karm, għara xterajtlek, ibżali għal-ħija, għax intik xeba u tibqa taħta. Ix-xeba ntilek jien imma perpetwa, ħattulek il-ħuk. Paċifk. Paċif jaħasra l-imħabba li għandi għalik iċċaqla anki l-muntanji ħanini. Tajjeb wis, mela issa d-dar ma jkollniex problema biex inċalqu l-amara, Karm, mhux? Paċif. Ersaqna għalejja ħanini. Bil-mod. Ja Karm. Ersaq li naqa Paċif. Karm, għandek dak il-lusa kollu, qal. Ħanibdew nitrenjaw għat-tiċ. Isma Paċif. Inti ġiri toqgħod taħseb naqra fuq il-ħajja tagħna wara li niżżewġu u niġu minn hawnhekk, Ifimni, u jgħaddu li xi ħsibiet minn moħħi, Karm, ma nistax ngħidlihom. Imma xi ħsibiet Paċif kaj. Kieku taf, Karm. Isma Paċif. Ara kemm se nkunu ħelwin wara li niġu mill-honeymoon, nibdew norqdu nqumu flimkien. Imbagħad jiena fil-għodu nibda nagħmillek il-kolazzjon, nagħmillek il-kukka kif tħobba inti. Imbagħad inti tmur l-iskola għax-xogħol u jiena nibda il-ħajja ta' mara tad-dar, nagħmel il-faċendi, insajjar, naħsel, innaddaf. Imbagħad inti tiġi lura mill-iskola, niklu flimkien, immorru nagħmlu passiġġata mar-raħal, nidħlu norqdu, wara nofsija norqdu ta'. Imbagħad fl-aħħar tax-xahar Paċif kittin il-paga u ħanon foqha. Dak is-sol kollu ikun ħaqek, Karm. Mhux hekk ħara se nafżak, ħadd tiżżewweġ lili Karmen Abdilla li ngħidlek jien tagħmel. Dik xaġa li niddiskutu l-qoddim. Ma kemm ħaddhom it-tieni fuq il-kubtejja ħadd benġinni, jien għandi l-ġilda fina ta'. Tidher eċitata, Karm, ma hekk għax da biex inti ma nafx. Taf kif qed nħossni ruħi. Ara għandi wiċċi Paċif kmim li jaraq ruħi bħalli saħas ħażin għandi ja ħasra.
X'tfisser b'da, Karm? Għandi għaw paċif il-frif, qed inħossom ħirġin minn ħalqi bħalissa ruħi. Isma' paċifk. Takninu fej baqa. X'waħda din, iċħin għandek għajt fuq tiegħek. Illa jsina la jsina. Karm, ser ikolli nħallik għax irrid imurant il-ħajjat biex itella lil keffa qalbi. Fi ħatraqqas ħaċċejn, aħna millek bela kafe qabel ma tmur. Karm, sabiħa. Issa nieħu xi ħaġa minn barra tqgħodx tinkwieta. X'inhi? Issa nieħu xi ħaġa minn barra tqgħodx tinkwieta. Imma paċifk hi qabel ma tmur. Għajli, sabiħa. Għax insejt ngħidlek biċ-ċoħra ta'. Għajli, Karm. Musni waħda paċifk għajt. Karm, għaw daw n-nis kolla sabiħa. Ija ħasra daw n-nis ma ħalsux biex daħlu, allora biex xilaq li nruwom na entertaining għux. Karm, għandi l-flessjon, qalbi marriċ immardek. Immara vera, inta vera raġel giddib, taj. Giddibali, għandek il-flessjoni laqqas darba maħriġtu l-maktur. Uħaj, ma Karm, asli konna xi żewġ ammorini x'kull waħda wkoll, Karm. Esma hi, fejn tidħol imħabba m'hemmx eta taf, menni ma smajtx ġara fl-Ingilterra dak ix-xieħ ta' 85 sena żewweġ waħda ta' 22. U ma rajx kif spiċċat dik l-istorja, Karm? Jara, xi ġifieri. Ma rajx kemm ħalli la flus dak ir-raġel, Karm? Jara, li ħalli la tgawdieħux, jien hekk ħanamel la tmut int insib ieħor u le. Paċif, mux vera, ta' It-tielet darba di li u le, qed tiċċajta miegħek paċif, taħi. Somma, Karmara, jiena ħammur qalbi għax ħatmur ħalla ħafna ħin. Ja ħasra ħatmur laqas ninu għadu maġija ħasra kien ikun irtarak naqra dak. Karm, issa ekku hekk jiena lejla nerġa' niġu noqogħdu nilabu flimkien illud. Viva, u kif tkun hawnhekk intik il-visitation card ta' perpetwa u tijula. Tajjeb wisq. Ħalli ma naħlix bolla ta' paċifk. Tajjeb, ħalli f'idejja Karm. Ejja paċifk ħatmur hi. Sejjer paċifk. Iva sabiħa. Ejja ħanini. Karm. ħanħallik. Mur sabiħ tiegħi. Ara naqra kemmu sabiħ imma. Isu tal-istampi ruħi kemmu ħellu. Ajma. Jikberu jizbiħ ma kull minuta li tgħaddi ruħi. Tinġenni inħossni aħmar, Karm. Ej, issa mur eja toqgħodx titkessa, ejja mur paċifku, ejja mur eja paċifki. Ciao, ħanini. Ara naqra kemmu ħellu. Ara xamilli għamilli jek kemmu pastas. Jivvintom imma da paċifku kol. Ara kif edha wahdi. ħanara naqra l-libsa ta' kifini. Li għamlit li l-ħajjata. Tidix taħwida jidi. Kif batit li l-libsa u l-mant mux ijata u medi għed t-ġennen jew sulta. Mami! Win ċitrejt! ħadu brace boy! Uħallini minnek għasajt qalb il-ħajja tamlit li xi waħda. Mami! Mor bih il-pjazza kull ħabba da sejjer, ara nejnu ta' Karmela kemm muħelu kemm jixraqlu. Imma di kif batit li l-libsa u l-mant mux ijataw. Mami, ismaħa! Daj għandi frasi ta' dubbin. Nejnu mula bil-futbol għax mandiġ moħħok bħalissa mur. Isma, mami! Nejnu! Maħi! Nejnu tal-nifax dak fej mort li biħaj dak il-mant tal-libsa ta' t-tix! O le, ma tax mort postijiet ta' mort il-pjazza, mort il-grawd, mort il-kazin tal-banda, mort fuq il-monti. Ara ħalli ħara ma tmissux! ħalliħ! Ora, ħanerġa murbih, mami! Ħanċu! Kemm jixraqli! ċibalaw t-lek! Għawaj, mama, ħalli! Ara ma tmissaw ċibalaw! Ara naqra xamilli! Ara naqra xamilli! Kemm jingus ajma, mami! Li ma kontax se nitzawex nar il-ħat! Ikam għoddew iċċej! Mawr! Mawr eklek! ħamur dek su jgħor nara l-bajt! Mawr aram għar il-bajt ta' tijuk! Mawr! Ara naqra kemmu sabiħ il-mant. Joġobkom. Kemmu ħellu xi ġmil. Tajt nipruvaħ. Ħanipruvaħ naqra ħanara qod kwieta Karm ruħi.
Kem jixraq li. Kem jixraq li ux vera. Ejja paċif kan iprattikaw li diħlin is-sala hi. Ejja paċif. Tra la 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 la. Mrs. Abdillah! Dulla u paċif. La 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 la. Mrs. Abdillah! Minem? Jien Karm! Perpetwa! Mi max wahda din, semmilta barra minn għawa tidirlek. Ġiet oħtu. Nati Karm! Ej, jissaddi la ġejt. Buongiorno, Mrs. Abdillah, buongiorno! Ġiet Iva Zanikki. Bonġo, perpet, ħida ġabek la, għodu. Sbicċa ġratinna Karm, ċemplu li hija paċifku u jriduħ ma lajr l-iskola fuq xi kumitat u ma stajt insibu mkien, forsi jietaw, nux. Jaħasra perpet, inti ma tafx ħilħuk paċifku fil-għaxija bis jiġi għawx kull wahda. U ma setax ġijan Karm, ta' fint, l-axħar ftit ġanet qabel it-tieġ fadal, forsi naqsu xaħġa. Leħi, ħuk ma joqsu xej, fil-barka talla qiegħed bħalissa paċifku l-għandu li. U naf jien li ma joqsu xej, u biex ngħidlek is-sewwa, ma nafx fettillu li vinta dil-biċċa ta' żwieġ issa. ċiġifieri issa, ma tridx tajt u tinsinwa li paċifku qiegħed imajna minn ximkienux, paċifku kollox għattarra għandu ruħi. Waj ma kemm taġġibhom Karm? ċiġifieri naġġibhom, isma' ħejjem bat fuq kollox. M'intix qiegħda taħseb illina li l-paċifku sfurzajtu jien biex iżżewwiġniux, paċifku kollox bil-volonta tiegħu qed jagħmel perpet. Iva, tafxna finajt, Mrs. Abdillah, li ħa paċifku kellu tant min iridu, u għat mangidem! Imma ktimtu jien, hi taf! U ħanajd lek perpet, għandu fej tikdimlu paċifku taf! U fuq kollox kif tiġaetlek, jiena lil paċifku qatt ma sfurzajtu biex iżewwiġni, u ġera warajja, min jaf kemm bat li ċikkolatini, maninu! Min jaf! Isma, jew ixta kid Mejmuna, jekk minn għalik li inti ġejt ġodari bl-iskuża li qed tfittex lil paċifku, biex minn għalik li tatini xi tbaqbija u nibqa' taħta qed jarralek ta' għax ma nafx hekk insejġ ta' inti hi. Jiena nhar il-ħadd għax ħajjiġri int, nhar il-ħadd jiena se niżżewweġ lil paċifku xi berras is-surmas tal-iskola. Jiġi ħok u jiena ħansir Mrs. xi berras ħowda la trida. Għana nħammur mela, Mrs. Abdillah, biex ma mux intelliflek dak il-pieċi u gost li jratiħu dak il-man fuq rasek. Il-nif aħratni bil-man tiktar ma nix norjula u intom ukoll talaqqa settuli. Jaqaw kontet timmodella jew tamel xi kunċert, Mrs. Abdillah hi. ċenti tgħid ta' ħaġa kerajja tħawieġbek. Rajta xin inkallata, asudna ja ma natfet. Etlek jaqaw kontet tamel xi kunċert, Karm. Le, ma konċ edha namel kunċerti, għax jiena minix purċinella bħal ċertu nies. Jekk edha tajt għal xaħat, jina dan ix-xaħat ma nafx minu. Ej, ma tafx minu, tafx nafinajt jiena perpetwa hi, illi qabel għara kem konna ħbib jiena u int, u konna morru t-tombla tal-kazin tal-banda u morru nixtru id-drapiet mill-belt, imma t-betej naqbat li nafas maħuk, ma kellimt diġ aktar int tkabbar. U ma nafx għalfejn għaxina li l-ek għat ma mitlek xejn. Min jien? Ma tarax Karm, mela hija xivavu, hija sa raġel matur, u jagħmel li jrid, u suppost jaf x'inhu jagħmel mhux hekk? U tant jaf x'inhu jagħmel hu kruħi, li riditu Lucy, riditu Josephine, riditu Gloria, u lil Carmen Abdillah se jieħu. Iva, u saffrattan blef kollu tiegħu hija paċifku, waħda second hand se jieħu. Iva, hi ma jimportax tambilli jina second hand. Tax ta' finajtina perpetwa, illi jina se nitsewa xattini darba, u int ħatibqa fuq l-iskaffa, ħat ma jridek li lek, ħat ma jridek, ħatibqa verġni għal-omrok. Mrs. Abdillah, jena metlek xej ta' ħassa, gawdi u d-diverti, u jek joġbok, ersaq pasluda minni, għax daq titla li xi felula b'dal-gżiq li jeda tubżoqni. Da zgur, il-felula ta' fej titla lek inti u fej ma jara xemx. U ta' zgur li ħan id-divertu, l-aktar meta morru l-ħanimun għawdex, kem ħanu qodu hi fuq il-poppa tal-vapur. Isma ħiek id-għedak fittex li l-ħok, dak bħalissa mux għawqijat,
dak ijat fil-ħanut ta' Fredu l-ħajjat, dak ta' wara l-knisja. Ma tafx Marja, melux. Mari ġarrab il-libsa ta' t-tiċ, ħijalna l-ħat. Ma nafx metlix minn l-ewwel jaħassa, Mrs. Abdilla kemm ħlejt li hi. Biex taqsam lek naqra qalbek ħanini. Ma tafx kemm ikollix nagħmel jien. Tidher kemm ikollokx tagħmel. Isma' Karmela ħajkolli nħallik jiena taħmur fit-tex li hija. Mor hi mor. Saħħa Karm, niltaqgħuna lil-ħadd nisperaw. Iva ħin niltaqgħuna lil-ħadd, iva zanikki hi. Niltaqgħuna lil-ħadd għat-tix ta' Karmena u Paċifku fis-sala ta' Folumen hi taħan iżdewġu għax il-visitation card ħanti għal Paċifku l-lejla ta' Bilħaq, Karmet tfakkar. Għajdli hi. Għajdli hi, għajdli. Filumin se jisir it-tix. Iva hi hemmhekk. Dik il-biċċa sala. Ara naqra jew issa kitmejmuna li hi għax immur għalija u mmeka. Iva hi fis-sala ta' Folumen ħajsir it-tix. U fis-sala ta' Folumen u fil-Palazz tal-Gvernatur xorta se naħodu lek lil-ħawk. Xorta se naħodu lek. Nejno! Mami ħejja jatlej! Ejja raw, usib l-visitation card ta' perpet, usib berra! Kamanna confusion, mami! Ejja sebili! Għandar, tal-ispettur tajba ma! Le, ta' perpet warrejt! Ta' perpet, dik ma laqniex, emna, għawe mami! Dini! Dik, ma! Mux min għalik li għax inti tal-għodu ġejt ġodari ta' tatini xed baqbi għalik li tafu ma nizzewieċ u għara s-sena f-dak jaw ixtakit mejmuna li jint jiena l-Paċifku dar il-ħat xorta se nizzewġu u inti dar il-ħat t-tiċ ma tiġiġ għax xek tiġi jint ma niġiġ jien għax dar il-ħat jaw int jaw jien Wadra bli What about it, boy? Ejja meħala u ħankelmek hi. Tell me, boy, what do you want? L-ewwel net billi għadek ġej mill-United States ma jfissirx li tista' toqgħod iddur mad-dar u tbabas l-affarijiet għax hekk tinduna l-mamit ir-rabja. U t-tieni net vera li inti ġejt mill-United States apposta tixxal mami? Fakkarni xninu, don't remind me. Għalfej anki l-ħej. Jena ġet minn dak il-bot kollu ġet mill-States biex nwassal l-loħti Kerry fuq l-artal. Biex istan sur naf la ħajkun hija Gori li se jwassala. Your Uncle Gori. Iva anki l-ek smajtom jgħidu jien, u smajtom jgħidu l-marji d-dobba l-bakkaljawa. Bħal dak li għallu aħna fil-United States ma nix bakkaljaw, hej, taħsbu l-intom il-Maltese biss għantom il-bakkaljaw. Aħna l-bakkaljaw għatana bil-kulur kum mux suda bħal takam. Ankil, mela l-United States samlu l-bakkaljaw. Spinach tamlu kol. Shut up, Nino. Listen, Nin. Għajdi ankil hi. What's the time? Ma nafx naqraħ dak. Da 5:30, u il-5 nafs. Kerry mux fis-sitta kalla tajjaċ? Ma nafx ankil hi, jismajta tajt li kalla tajjaċ fis-sitta. Un-bat wara tajt il-senjor si imma ma nafx xinad nizaj. Nejn. Maw hi. Senjor si, u t-tajjaċ ifissru l-istess ħaġa. U jien naf ankil hi ma nifimx jien. Nejn, dax naf jien. Li ma ta' tlaqt l-States kont blaras. Jien tlaqt l-States. Ma ta' tlaqt li l-States kont blaras. Nġidura mill-States għadek blaras, dak li naf. Esma ankil. Arruħ minn għandek ħud l-United States miegħek. Ma nistax nejn. Għalfej. Għax l-Amerikani jieħdu biss 101 fis-sena. Allora ngħid jien għalfej mhux 101 and a half. Għax ma rridux iktar Malti l-Amerikani, gdejn, dajjaqtuhom. Isma' ankel, allura prova ħudni miegħek forsi joddu nib'nofs wieħed u nibqa' dej. Issa naraw nejn, we talk later, maybe I'll tell. Isma' ankel ħansaqsik xi ħaġa oħra. Ajja. Vera li jgħidu li l-Amerikani għandkom kollox kbir. Żgur li għandna kollox kbir, ħares lajja hej. Kollox extra large għandna aħna. Għax we are the land of dignity. Dignity. America is the land of providence. Għandkom l-Eiffel Tower. Għanna l-sejtek, nejn. Kemm mint ignoranti ħaslan. Allora ankil, jekk l-Amerikani għandkom kollox kbir, il-ġurnata d-dum 2 days. Turix li inti Maltese nin, turix li inti ignorant.
U għaj ankel ħi, xuddimijak l-Amerikaj. X'tagħmel pereżempju, x'tagħmel, Forsi jien naf ma tafx kif nibda naħdem il-film. Biex taħdem il-film tkun intelligenti bħalen, Jien intelligenti ta' ankel ħanorik. This is a hold up, stick him up, stick him up, stick him up. Nejnu wara ma toħodix il-kappella x'naħ niksruha, fehmtni? Alright, ankel ħi, sorry. Isma' nejn. Aw ħi. Għadda mhux aħjar tmur sal-pjazza u tistanna l-mami tiġi, Le ankel ma nistax għax jien għal-Bryce boy. Xa? Aw, mami ħi. Nino il-barmaid kif għadha ma ġietx? Barmaid, għaw fejdi, Le ankel ħi għaxġik ma tafx bl-Inglis, dik bridesmaid bil-Malti tiġi. Dik iva, qabel ma tiġi jien ma nistax nitlaq minn hawn. Story oħra, Kerry, it's another thing. Isma' Gori lest. Ux Gori lest, ħallejna ħadna battrikata. Dak telefon għaw ta' qoddim tal... Mux telefon, il-bottuna Il-bottuna. Għaxet taħawat. Il-bottuna tal-aq. Ma stana sibu għan kien kere domna nfittxu ħadna battrikata u kjer. Allura ħabba l-bottuna għadu mux lest. Ma femnina, jena bħala Amerikan, insolvi problemi kollha ta'kom il-Maltin, Kerry. Allora, batla ta' sarwan, għawishta u għatlu kollox. Imma jena l-bottuna ħallejtu l fuq l-iskomodina, kif ma sabiex? Kerry, ma stanix nsibu għal-bottuna. Mami! Għalli jessa jkun il-bottuna mux ġel għandi ġoħal, Nejno! Sal-axħar minuta ħatibqa tinkwetani! Jaħasra ħallini ħalli naqat mal-oġla tiegħi fil-kwiet u fil-paċi, jibni! Kienet tajba, ankel, daqshekk kien fiha l-bottuna, ara daqs iġġibta. Ara naqra x'tifel għandi, anke l-bottuni jiekol! Għaxin kollox niekol anke l-bottuni, zippijiet, suffarini. Ara, idħol ta' ġewwa, mowrat il-bottuna li tiegħu Gori u għalku jfittax jilbes ħajġi Anzi, otaw, ħammurna jatlu jien. Il-bottuna trida ma. Gori! Ejja, Gori, hi! Gori! Inti lest jew! Ħallini kar m'għandix ksibek. Xiġifieri m'għandek ħsiebi? Inti taf li trid twassalni l-Knisja, se twassalni hekk bla ġlek? Xaffarijiet daw, dak żgur xorb, intom għandkom ix-xorbaw. Dak kieku għandna x-xorb, dak bħalissa tiġa fis-sakra. Karm, iskot jaħasra, ħallini kwiet. Għandi roqqa, edha tfaqqas. Ara jien bħalissa xalak ċok mill-roqqa tiegħek wara bi qoddimi ta' xi kisser lilek bil-bajda b'kollox bħalissa. Ujja, uħta, isma' ħara. Gori! Isimaw, freċi, naqqar, isimaw. Għan isma' żamm, u jxara l-bajda. Le, għarja makkil! Ġibalaw, ġibalaw. Ħallat t-rabjat ma l-isfar. Ankel, ikolli najt ċesari ħatwelli dadi. Kerry, tista' tgħid li inti tal-ħuk li mhux li għasenda dak bir-night dress, ejja ammorru. Jiena ma jistax ikun li mmur l-lesti fred, għax jiena qed nistenna li ċiċar u l-barmit biex jiġu jgħinuni nilbes huma. U dawk kif għadhom ma ġewx, min kollox qed jinqala fit-tix tiegħi, dawk għadhom ma ġewx, il-karozza da ma waslitx, dad-demonju ma jridx iwassalni, mhux trajt panċiera xarlin inqata' iż-żib, ħarem sulħa mmur nipprova nilbes waħdi żul. Isma' Gori, our sister is right, ta' ejja mmur ilbes ta'. Għallini minnek, Fred. Jien qabel ma jfaqsu li kollha, ma noħroġ minn hawnhekk. Żgur mela biex jifga li xi flus. Ġifrendi t-tajt li roqqajja importanti iktar minn għaw sister Gori, Il-roqqa u l-flieles importanti, iktar minn kulħadd. Ara ħammur fej il-roqqa tiegħi. Ejja law sabiħa, hi ħatru qillet, ejja! Sewa għamilta anke l-ħanajdlek hi. Qed ngħidlek hawnhekk. Għandek il-min tixbaħ. Il-min anke l-ħi. Mhux qed sejju Gori il-min. U lex it-siju, meta kont żgħir kont nixbħu, missa inti tixbħu anke l-tax Alla jbierek bħalu. Isma'ni nejn. Għajdli hi. Tista' tgħid lil bridesmaid u tfal fiex ħinġajjin wara honeymoon jekk. Issa jien naf jien hawnhekk diġà għatlek jiena Bryce boy biss il-mami taf kollox. Isma' nejn. Għajdli anke. Hija Saveru l-mara tiegħu Pawla mistednin, no? Insomma, biex ngħidlek il-verità l-ewwel ma rridix issidilhom il-mami. Imma mbagħad qalt li dawk meta żewġet l-ewwel darba kienu tawa rigal sabiħ, kienu tawa dak il-vażu wara hemmhekk. Insomma, għalt li 5 sidinhom, forsi jtunu ħar bħalu naqdu set. U s-sidnitom. Daqwa l-istedna tal-familja xi konna trabenin. Insomma, minus one bil-ħaq ankel. X'majna żwannu? Minn barra perpetwa, oħt is-surmaz dak Pacific Ocean. Ejva, għaxġik ġiet ċerba temilu l-mami ta' battikated kbir ankel. Umbat il-mami xħin tal-qed konti għadġawa jihda ankel Gori u għalt li nejno!
u jena tela, aw, mami! Għatli, ejja law nejnu, fittex l-invitation ta' perpetwa. Fittex tula, tajtula, u għamlet un to pieces, u ramet un the dustbin. Umbat insomma l-mami marre fuq Paċifku, għatlu Paċifku, il-loħtok perpetwa minnex għan istedina, u Paċifku għalla leħija, jekk ma tiġiġ uħti perpetwa, ma niġiġ jena t-tiġ. Umbat il-mami għatli kif jista' jkun illi jena immur nizzewċ jekk ma jiġiġ Paċifku. Umsom, senna anke l-baqali bitxuħra hej. Il-mama għalt li kif jista' jkun jena immur nissidnu, nizzawweċ jekk ma jġiex Paċifku. Insomma, mbagħad konti għadġawa niftakar għaxħat għalt li nejnu! U jena tela, aw, mami! Għalt li fittex l-invitation li għamilna fil-zibel. Mort nfittxowla, sibtu, għamilni blistik, waħħalniħa blistik kankil, u batniħu l-ekspret. Għawara kolla xinċenu għaffariti għakata li kurzita. Nejno, shoot. Shoot! Xen tagħmel nin, U ġitra. xentat li shoot anke let nispara. Kemm mint injorat nin jaħasra, kemm mint Maltese nin, shoot, ġivri minn huwa shoot, il-witness ta' Pacific u ta' Kerry. Għateni ċans anke l-ħandaħħal il-reververs. Mela rax ħajkonna xaħamsi wieħed shoot minn għalij ankel. Imma il-shoot ta' Paċifku ħajkun ġanni tal-groza, rassilifna s-sġijiet. Umbat il-xut tal-mami ħatkun Vitorin tal-laħam. Għax silfetkom it-salset. Le anke, għax il-bizbat ħabiba taħħa. Umbat Godfrey ħajkun il-bestja. X'bestja hu? Bestja nin. Aj mankel hej. Best man, bestja. Xorta jħasra. Oh, xorta nin. Mankel. Ħudni miegħek il-United States forsi nibda nitallem nisfed. Taf kemm naf jien anke lekkara. Babba balula u babba balula kollox nitallem jien ankel. Nejno. Aw hej. Jien se sal-pjazza ħan istana l-oħti Kerry. Orrajt ankel ħenar. Isma' ankel qabel tmur għax aħna m'għandniex minn dik l-għandek imdend lamon. Ħud li ritratt tal-lajten kart. Ejja. Għati, billa li pop ħudu li bħal Kojak. Poġġi. Kajja kila xħatiħlili. Tajjebek. Thank you, Uncle Hey. Mela narak dejk nisja jien. Narakom. Ciao, Uncle. See you at the wedding, hey. Happy Christmas and Happy New York. Naħjar mun nara ploba futbol jien. Nino! Oh, mami, hey! Iċ-ċiċara ta' maġiċ! Ja, mami, għada maġiċ nħamur nela ploba futbol. Kont sarajdek fejt mur! Inti joqotaw ħalli xin jaslu iċ-ċiċaru l-barmaid, iddaħħalhom mill-ewwel ħdejja ħalli għajnuni nilbes. All right, mami. Għanu għatnara. Il-bib, ma! Mor iftaħara minn ġi. Għamur jen jew ħatmur int. Issa jina kif trid nimmur, qed nilbes il-libsa bħalissa qed b'riċipetto. Mela kollox jiena u ġew, kemm għandix nagħmel u kemm għandix nagħmel. Fejn il-mniefaħ xbiet u x-xorb? Ja mar, għali laqqas flix wieħed ma ħallietli. Razza biħti għaj fejnu. Maġ bħulu dak? Għarax għara l-bahar il-minnet nara. Għaddu ħi għaddu. Ġej dal-demonju ja marraqlu. Nara kiktar tard. Benedizzjoni ħej, għaddu, it-sejju Pawla u t-sejju Saver, għaddu ħej kemm ma narakom. Benedizzjoni ħej. Kodem berak nejno ħej. Benedizzjoni ħanajatna għalma, mitali għedinaw. Mami! Mami! X'ġara nejnu ħej. Ġew it-sejju Saver u t-sejja Pawla bil-gadarobba. Jaqgħu ġid iċ-ċiċer. Le, mami ħej. Ġew dawk li ma rix tistieden.
Ta' tixkasa, Pawl. Min ġinejnu? Mela minn tixtis mama! ġew dawk li l-ek xi sentej ma tkellem omma! Min ix nifmek ta' ħajja tnaqrax min ix nisma'! Mami! ġew dawk li m'għandekx grazzja magħhom! Ara ħejt kompli tkellem waħdek għax min ix nisimak! Inti l-sala wissa ħnotni ma! Mami! ġew dawk li donadu għat nirrajmu tutzobtu! Iva min ġie dal-ajat kollu int? Ara naqra ħija Saveru Pawla, kif intom hi orrajt? Konta ta' ġewwa jien ara nilbes il-libsa. Tajbin Karm, ġibni lak xi ħaġa żgħira ħa. Grazzi taħi ma kelkom xi triduh. Ha, żommu iftħu ninħa naraw x'ġabulna. Nara mami. Għandek arloġġ hemm, Karm. Fih sena ħabel, hi. Arloġġ? U sena ħabel? Mela għandna biex norbtuh Saver hi. Xi ħaġa żgħira imma ġejja mill-qalb, Karm, hi. Għax kif jgħidu, il-qalb kollox mhux hekk, xi ħaġa minn qalbi u minn qalba. Iva bil-mod salvaġġ. Karmena dak l-arloġġ tgħid kemm hu tajjeb għandna wieħed bħalu aħna. Intuħ il-ħabel fil-karnival u jibqa' sejr sal-karnival ta' wara. Insomma, ħita grazzi, ma kelkom xi triduh u darb'oħra meta tagħtu rikal, għatuh komplut mhux ġibtuhulna bla patri. U taf meta tkun il-problema, Karm, hi. Meta tinbidel id-data tal-karnival. Issa mis-sena d-dieħla ser nibdew intuħ il-ħabel fl-istrina għax l-istrina dejjem l-istrina. Insomma, hi grazzi saħalikom minn dan il-paroli kollu wara. Isma' hi intom x'ħin għandkom fuqkom għandkom ħin tajjeb. Tiegħi qiegħed jimmarka is-sitta naqsin kwart, hi. Tiegħi naqsin 5, Karm. Il-5 u nofs, mami! Prosit sodisfazzjon tajtuni mal-Big Ben nimqabbad tagħkom ukoll. Fiex ħingellek it-tejjeġ propja hija Karm. Fis-sitta, ara ħana Gori jekk hux lest. Gori! Għajn ma tittakkuna qasissa nimxi fuqha. Gori! Aw, xi trid? Ejja law ħankellmek. Kemm għandi uħti fitta. Gori, hi inti lest. U jiena ili lest jaħasra dal-panik kollu. Ara ħija Saveru Pawla. Kif intom, hi, kif intom? Tajbin, grazzi, hi. U għed kif inti, Gori, hi. Kif tarani. Fix-xitwa kiesaħ u fis-sajf sħun. Ara issa ħallik minn dan il-lob. Issa hija ħallit lesti ruħek, ħalli xin jaslu ċiċaru l-bar ma jtiġa ħatwassanni ħita. Mi? Jien? U xejn ħatwassanni? Iżgur mela x'namel. Jiena qabel ma jfaqsu l-flies kollha ma noħroġ minn awġew. Iva laqqas biex wassanni Gori. Tqulli le. X'affarijiet daw. Mela biex jifgali xi wieħed minnhom. Gori, mela qed titlef rasek, jaqgħu qed tiġġennan? Gori li ma kontx nġib rispett il-flus tinfaq fuq din il-libsa, naqlas darbuna u nlibbis il-ġorasek bħalissa. Wejja ta' tux pjaċir in-nies, Karm. Imma x'tippretendu ja ħasra? Tippretendu li nitlaq il-flies issa wara dil-paċenzja kollha li ħadd bihom? Nabbandunu fl-aħħar minuta ja ħasra. Qed tisimgħu hux, qed tisimgħu kif ikellimni, issa jekk naqbad fl-ixkun, inkissirulu fuq rasu nagħmlu xi 12 punt li xi ħadd jagħtini tort. Le mami ħadd ma jtik tort għax tkun kessirtu. Taħaninu tax, ħatallini jint fl-axħar. U leja ħastra Karmen arranġaw, mor kompli l-bes isma minni, hi. Jina kważi l-esta hi, Saver, iċ-ċiċar u l-bar mejd jonqos, dawk żgur ġaralhom xi ħaġa għadhom ma ġewx. U l-sitta kważi daqqu, u l-arus diħel il-knisja. Mara xwaħda diru paċifku qed jiftennin il-knisja. Gori, mor jaħasra hi, kompli l-esta ħatwassanni. Ħallini kwiet uħt u tgħid li xejn. Isma' hija Saver, isimgħu il-flus. Tik-tok! Tik-tok! Kważi se jfaqqas. Isimgħu Pawl, isimgħu. Iva ta' qed nisma' xi ħaġa jien. X'int tisma' Pawl, hi? Isu bum bum bum. Se jfaqqas Għanara ankel. Inċa tismani? Għanara. Milan tlieta inter xejn. Kar. Ara ma tiġix bik il-bajda ma' mutnejja, inti taf, għax inkisser li l-għol bajda b'kollox bħalissa. Wejjit Gori ejja ħallik meqraqgħu il-flieles. Pawl, għamil li pjaċir. U inti tindaħax. Jien delizzju wieħed għandi ħasra, elli rabbi xi fellus, ejjew xi diġeġa,
Ta' toxka, soħieta, dak mux uqijat jitkellem imma xarb li jixrob. Kif najdilkom jien, jek tamlu l-uftila fimnieħru, u t-tuwa sofarina id-dun xarti xal. Ja ħasra oħt, inti ma tafx, jien meta jkolli xi sol żejjed, naqbad immur niġri nixxihom ġwies. Ejjus, bajda friska dejjem bżonn jużawx. Daqs kemm huwa up to date, it-tiġiġ tiegħek. Meta jkollna kollu kien mimli bajt il-ħin kollu jfaqsu. Imbagħad meta qas ikolli waħda biex inti għall-ninu qabel imur l-iskola, laqas bissibidu. Vera anke l-ġella ħallejtni bla bajt. Il-niefaħ kif għaljenajtuni bid-diskors, ħammur nara tfaċċax xi fellus. Ejja law sabiħa tiegħi. Issa dana moħta bniedem għajdu li naqra. Issa kieku minn hawnhekk jiena noħroġ bejn żewġ pjantuni, li xi ħadd jagħtini torta. Le ma ħadd ma jtik tort. Għax jgħidu li dak li għamiltu furi għadi sandwich. Ejja inta lejn il-bib ta' barra, ħalli xinta sal il-karozza tiġi tgħidli. Safra tantax nafinajt jenux, li ħija Fredu tal-Ameriki joffra biex iwassanniju miskin, imma jiena preferejt li l-ħija Gori u billu l-unika wieħed li baqa ġovni id-dar. ħaġa raġunata, Karm, hej, ma nixxi ngħidux. Ħaj, ma jaħasra xi dwejja għandi bħalissa għandi għabtit il-libsa qattaħħa bħalissa bidwejja għandi. Karmena ħija għawet indejquk. Le, ħim tanċi tamet id-dejquni, le. Imma propja ħin, ta' mġejtu tamlu għawnek, Kate. Għax dan! Għax din, Karm! Dan, Karm! Min, dan, jew din! Ara ħi ħanitkellem. Ara ħanitkellem jien. Jiena qedlek għal darba darbtejt l-darbiet biex nibqgħu sajrin fis-sala tar-riċeviment, inti trid tiġi hawn għax inti għandek rasek tal-ġebel bħan-nisa kollha. Imma skużi ta' ninu tiegħi kitbilkom fil-visitation card illi tixkellu jsir fis-sala ta' Fulumen, kif ġejtu hawnhekk intom? Ejdilha Karm ħej, għax kif qedlek għandha rasa tal-ġebel u ħadd ma jsemmaħħa ħej. Iqaf ħanejdilha. Ara Karm aħna nafu fejn ser isir it-tieġ, imma jiena l-saferetlu aħjar niġu għandek biex naraw forsi għandek bżonn daqqatit u xejn. Le, minn għandkom it-tnejn, jiena m'għandi bżonn xejn. Issa tasal iċ-ċiċer u l-barmen jippreparaw niftit huma, imbagħad immorru u jiena lesta kważi ara. L-aħħar daqqa jonqosa Pawl, hej. U Gori, dak ma jriġu għatlek il-knisja Karm. Ikos Gori, sa kif ħaramlu fuq Gori. Saver, ħin ta' toqgħod hawn. Mori profa perswadih naqra forsi wassalni isma' ħin tiħija taf. Mor inkellmu jien ġifieri? Le, mor jien, ejja mor. Mor inkellmu. Dak mis-suq huwa tiġennek biex tmorru? Missu jistħi moħħu fil-qraqqa dak? Mor għajdlu, mor. Ejja mor, issa tittananna mor. Mor ngħidlu, hej, forsi minni jisma'. Laqqas li kien xifafu, iġab il-qraqqa u l-fliles qabel oħti Karmela daw x'affarietu ma xkoll waħda. Gori! Ġara Karm, hej. Pawl, ruħi. Nista' nkun naf, inċamirtu lil Saverajt. Kif infetaq f'4 snin żwieġ. Karm. Mela dak qatt kien jimxi lek xkull waħda. Hej, mami, hej! Tajt li xej, waslet il-karozza tal-Arusa. Mami, il-karozza tal-Arusa ma waslitx immem tal-ġelat, it-25 cents għalli xi ġelat. Kont se ngħidlek x'intik ta' oħroġ hemm barrara, u x'inta sal-il-karozza tal-Arusa ejja għajdli. Imbagħad mur għall-Vitorin tal-laħam, għajdilha tiġi hawnhekk u għajdilha qatlek il-mami. Kwarta l-brodu, kwarta l-qali. Kont se ngħidlek x'tgħidilha, mor għajdilha tfittex tiġi għax sar il-ħin. Emmur ngħidilha tiġi u ġib il-ħin. Mawru għajdilha ġib il-tajjeb. Il-laħam tridu. Laħam għajdilek mawr. Mela ngħidilha Vitorin, ejja ġib ħintajjeb. Ejja mawr. Oso, imxi bil-mota xi tajlek xi karozza. Immin toħodhom daqsxejn bikbar ta' Karm hi l-affarijiet. Jien ħodhom bikbar Pawl ruħi. Min kollox qed jinqalali fil-ġurnata tat-tieġ. U dana biex ma ngħidlekx xi ġrali 5 ijiem ilu. Ġiet oħtu hawnhekk u tajt x'għamlitli. Oħt ir-raġel il-mejjed. U il-mejjed njaf kemm ilu jinqaleb Alla jaħfirlu. Oħt paċifku dik il-wuxa kif mejmuna ta' perpetwa. Ġiet hawnhekk u tajt kemm tkani u qadet tajjarni. Ma ħanajdlek, jena ħalejtix bxejn ta' xaf kemm għajjarta. Itbaq biq, ħanisa tinħossu tiela, l-libsa dal-waqt ħatinfetaq ruħi. U le, ejja tagħmel xek, ejja ħanarak mhux qiegħda sewwa. Ejja dur naqra, dur. Tajbeda, dur. Tajba, dur. Tajba. Wel nifax għattu toħtok kemm ħaddhom id-dawarni, laqas paċifku tiegħi qatt ma damieta minn għani daqshekk. Għax jiena naqfitta ħi Karm. Mami, waslet Vitorin! Karm, ġibtek dak it-salzet ħalejt il-ħanut il-bira.
Buonasera, ta, buonasera. Sera. Vitorin, ħanini, x'inhu eżattajt fuq tiegħek? Issa naqsil 5 minuti, Karm. Imma tiegħek ir-regalat ħima tal-BBC. Tistaħna x'namlu marru? Hemm aħna Pawl, ix-xut waslet u ċ-ċiċaru l-bar mejda ma ġew. Mami, ix-xut x'nambu ma laqlajna ċitazzjoni. U ċitazzjoni ta' papa soħtok. Pawl, ma ngħid Saver, ejja ħanaraw fejn baqgħu. Saver! Ejd li Paw, xi trid, hej! Ejja. Karm, marru. Stenna naqra jint kemm infitta. Ejja ħalli tmur tara fej baqgħu ħej l-oħrajn. Tini ċansa kif kont dejgur jagħmel daqsxejn pipi, hej! U jumma 19 taf? Ejja. X'għamil Saver ruħi, ipperswadejtu lil Gori biex iwassanni. Ikolli ngħid illi ħija Gori għandu raġun Karm, hej tafx? Mela inti. X'ġifieri għandu raġun, nista' nkun naf jinax qattu tajdu hemm ġew biex ma pperswadejtux. Mela x'inhu? Ilu juħd il-paċenzja kollha, issa li waslu biex ifaqsu. Nirraġunaw ftit, Karm, hej. Niffiguraw illi inti kont felluż ġo bajda. Jekk ma jgħinekx Gori, tibqa' ġewwa, hej. Saver, inti tiddaħħak dawn in-nies kollha bleqed tajt. Issa inti jidhirlek li ġisem bħal dan jista' jkun li jiena ġo bajda jew. Nipprassaw jekk hemm bżonn Karm. Jiena Saver ma nafx intqal eżatt bejnek u bejn Gori hemm ġew. Imma tafx naf ngħidux. Illi lejla Gori qed jilagħba mal-mewt, taf. Ejwa Karm, ħiex namlu. Għattu fommok kemm int fittaqt iddejjaqni inta. Xara, Gori għamela s-soltu. Mhux is-soltu, ma jridx iwassalni dak il-wiċċ ta' kitmi. Karozza, ninnu mora minn ġej. Ejja mawr. Mami. Karm, marru s-sassa. Stenna naqra kemm infitta. Isma' rajt, għax in-nervuża u sar il-ħin u tal-ewwel darba li qed nagħmilha xogħol. Wara it-nervuża laqtom lek mas-saqaf ta'. Mami, waslu fl-axħar, għaddu xej, għaddu, għara kemmu mazbieħ, mami. Idħlu Fej bqajtu jaħasra mis-ċiċer kemm dom? Ħallini, Mrs. Abdilla, ħallini, ta? Jaqgħu morċa meeting tal-Labor kemm domt? Allura kieku biz daqsek? U inti kif il-bis kollok aħmar? Isek Marilu wiskolejru fi żmiena. Saqta, ara, il-toroq kienu maluqin u sabu bomba. Bomba! Iwa, sabu bomba tal-Ġermaniżi u qabel ineħħuha it-toroq maluqin. Tara, Pawl, anki bomba mluli fit-tiċ tiegħi, dik biex bomba tal-Ġermaniżi, ma dik perpetwa mlidien il-bomba, imma tibżax tajja mhux dak it-tejmuna li jint, jiena xorta ħan iż-żewġu dan il-paċif kull lejla, mhux inbini dal-waqt isiru s-sitta, għaxek jiena ma ngħaddix mit-triq. Għaddi mit-tieqa, mami. U l-paċif kull ma nieħdux jien. Neħdu jien. Isma' u malli mis-sewa, ta' x'kemm tek ta' Karmela, ta' d-dinja kollox jgħaddi ta'. Mela sejja prova d-dixilira falsa ra ta' d-dejx. Mela, nofsija ħallewna nistemnew il-pulizija ħalli. Wissa Karm, ħiex namlu marru. Ara, di kemm tġenninni. Ejja, ħatajnuna ħankompli nilbes, ara, ejja ħammorru. U Gori kif ħammorru minn ajru? Imur najjatlu, hej. Int għandek nofsija biex tidħol, Pawl, ħija jaxlu naqrinti, ejja, mor. Ejja, Gori, Wow, ġej. Ejja, mela kemm seddum? Issa taraw xerba fil-les għandi minn tal-ammieri għala fitorin tal-laħam. Insed beħuri dak il-fenek jew. Għati li kem tlabta kumbijaw l-ki. Marrit l-ek raġla int issa, ma dek tiftaħ id-dejk, xtandu kandi darru. Ejja, int, se tagħmel int, se twassan nifġiħ il-qrejjaq kollha tad-dinja. Iwa x'inqala, Karm? Razda se naqla, ċiċ ruħi. Lil min immur ngħidha jien li la tisħija ma rridx iwassalni għax għandu l-bajt. Mami, oqgħod attenta x-xajta xittiġi konna nagħmlu ħal-kbar biss. Jiena ġenniltuni, tam ħriftu li ġennuni l-lejla ruħi. Int, Janov Zgost, ħad għamel ħad wassalni jew le? Le, jien tal-raġel li jien l-roqqa ma nabbandunajiex. All right, marru għajdu l-paċifiku, l-intix tħassar mux ħajsir. U lew, ejja Karm, mela trid tiħxi attak il-Paċifiku jew. Ej, fa Paċifiku jtiħxi attak, moħħa Paċifiku tijaw ix dak it-tajmuna li u li l-istajtini għartna li kwit kollu li għandi fuqi. Karm ħena, fit irranġaw, hej, nieħdok jien. Muxek biex nasal f'nofs il-lejl il-knisja.
Le, saver, ħi, jkollu jwassanni, għalek lebbistu ta' bekka mort biex jwassanni ju. Iva, vera jħasra, vera li lebbisni ta' bakka mort biex jwaslek, imma jinfej xafek kodnaf li tfaqqis ħajsir il-lejla. All right, id-dix tħassar mux ħajsir. Yes! All right. Id-deċesir meta temp jippermetti. Weather permitting. Gary, hey, what are you waiting? Uncle! What are you waiting for? Il-kappella sejjar ma jida, għammaru l-em! Għandu zoċ t-ġiet u erba funerali, jek jistanna! Saqsil dan il-nofs kost nara, saqsi għara l-da ta' warajk. L-da, il-selifon? Ek kappella l-rabjat selifon. Fred, int minn dejjem kont imqabbat miegħi. Ara ma terġax tgħidli esili bil-ful. Gary, selifon, għammaru! Etlek Fred, irtira u irtira. No! Irtira, Fred! Għatlek no! Fred, se nozza l-10. U jekk ma tirtira xissa ma nozza l-10. X'għed għamel, Gary, x'għed għamel, Għannaqbat nozza l-100. Ejwa Karm, ħin morru! Stenna naqrajn, Vitorin. Lejlek ħantik minn titulatu. Sattini Minn titulatu. Ultimatum najdulu, ka. Dik, Iva, ċiċ, ċata għamel inti twassanni għaw le? Dejti xejħuħ? Jien minn hemm ġew, ma niċċaqlax. Maqruqa se nibqa'. Min tista twassanni? Le. All right. Int, nofs gosti ħorejja, leħi dal-kappell, ejja. Bitlu l-ġlekkijiet, ejja, leħi l-ġlek tijak. U wasanni inti Fred, ejja. Jinsa waslek Gary. Iva, int, ejja. Inċejxej taġġed iktar minn Saver, għafolli naqqa mibrum iktar minnu. Issa mux għall-inkwit ġiet, unkomplu għajek, kux. No problem, Gary, aħna l-Amerikani insolvu problema tal-Martin. Fin-1945, ħriġnikom il-gwerra fin-1918 u kol. Gor, nżaminem, undress yourself now. Ejja, so. U taġġej xej, ħallini kwit. Għatlek Gor, inza issa. U jek ma ninżax, tamel. Gor, inza xnot sal-10. Xtamel jek not sal-10. Jek not sal-10 u nasal sal-10, nifqolek il-bojt. Ejjem xej. Le, ninza, imxa ħan ninżaw. Isma ċiċ, Paul, ejja ħatajnu ninaqħan il-bet, ejja int barmejt, ejja, mami! Għan il-bissa ġizerana sal-setta. Leħi, jisa najtu l-ċali għamille kanella maħħa. Dejjem rrit jinqala l-inkwitta. Għad rrit jinqala, Tajt. U mela, mux għattara jien offrejtila l-noħti biex intallaħħa jien, ma rriditx. Ħallih dak l-arloġ nejna stat kessru. Ġekkemem. Era l-ħija Fredu għadu ġej sonsom mill-Amerika. Minaj ma talaba, offrejtlu biex jilbesu u se jwassalaw. Imma ilma miex ħattirejti wassala anki l-ħi. Uqot kwiet int, iskod daqxej, tallem daqxej. Meta għati tallem għajt? Ara, xini, ġawġa, dil-konfuzjoni kolla. Komin ġaba dil-konfuzjoni kolla, Uħti Karmena l-ewel wahda. Isna xitta tibboja, kem jinsabiħ. Ma blawx applausi, Viva Uncle! Issa suppost namel jien, allura. Dak illi suppost ser namel jien, Fred, Isma, Savera, xħat qabbizom li s-sekkerti għattej, you are jealous of the toġi flok, it wassal il-curry. I don't find any objection ta' umur il-xejjer. Jena Uncle ħan il-goalkeeper. Leħi, kompli għawdu id-defer, tela-daqqajja tijak, siħ, biħi. Umur if-gaflejra li għandek Saver. Jiena ejra mandiċ, għax għandi l-mara tħabni u tadurani, u mandiċ għalfej kolli ejra fuq xej, fimt? Ħodu ħej il-bsaw jinda. Kellu penalti u falliħ. U zgolli tadurak il-mara sejjera, kodin zara kubteja inkollu. Xej ma tiħuħsib li u tendokrani, Fred, Melek so. U għal kif tkellem neċtaq bizli li aħna l-Amerikani jak taqbżonna narmu ġlek. Anka fuq il-posta xolek kamil, tqabżit li warmejt il-ġlek. Isma, Fred. Inti x'taħdem l-Amerika? Jena l-Amerika naħdem mal-kumpanija tal-karozzi tal-Ford. Ija, ma x'tagħmel fiha? Jena nieħu ħsieb il-after sales, ħantik eżempju. Per eżempju, aħna aħna
Nieħdu ħsieb, meta nagħmlu l-karozza nieħdu ħsieb biex nikkalkulaw il-pis tagħha. Allura l-ewwel jitfgħu lili fuq is-sit. Mbagħad il-Gloria, mbagħad il-Josephine, mbagħad ix-Xrifu. Għax dejjem li għaddu biex nwassalhom l-lum frankajta, Mbagħad jgħidulha biex inbidu xejn iż-żejt, U dejjem inbidda l-indicator għax l-Amerikani jużaw ħarquh biex bħalkom il-Maltis, No. U darba minnhom għalgħu li isma' ħu nafit u ranġana l-fanal tal-lemin. Jiena qbattu rabjat għax ma rridx irrifjutat u ma jtux lek. U għaliex, Fred, hej? Għax jiena xallugej. Iwintom għadkomaw? Tafni kien sitta kwart. Il-Paċifiku ta' bislu jitlaqlem ta' kien hemm żewġ tiġijiet oħra diġà sewġuhom saramlu ġejjin jew le? Iva ġejjin, hej, issa ġejjin! Avvelejtuh lill-Paċifiku u li jaħasra waqqajtu li wiċċilat. Fejn għalek Godfrey ħammur infittxulek. Tajjeb ukoll. Ara l-mami! Ħoġovik, savek. Mammi ħek jem nitsabiħa. Tamon madam ħija ħammorru. Nino, issa inti għod qoddimħa, torina t-tibqa qoddimna ma xed il-boni. Il-lollipop nġiba ma? Ux lollipop, eja ħammorru. Ma lissa kullħat warajja xin kont fil-Boy Scouts. Eja nin, morru, eja tfal, joqdu wara Nino. Warajja, move back, please, move back. Move back. Bil-right. Lestej. Era ġeja. Bajda left. Bajda right. Quick. March. Laj, laj, la, la. Laj, la, lej, la, laj, la, la. Boom, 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 boom. Oj, Stan, oj. Ġara, mawi, hej. Fredo, isma ħiħan kelmek ħi. Kalmi, rejdi. Isma kif edin għawek. Aħjek turini dik il-bicċa li rrit nistemma Paċifku taf ta' dans għax insejta. Le ma pisa, kerri, ma għax li ma hi. U ġik kontat li inti meta ċempilt li bit-telefon. Ejwa. Il-number one maestra. Għana Benny Hill, jew. Mux dita. Jena wahda rock and roll kienet. Rock and roll? I cannot remember, Carrot. Ejwa. Number two, maestra. Issa inti jidillek li nista nistendin b'din libsa kolla l-għandi fuqi. Mela lemmi Carrot, ma ejwa Carrot. Aslo. El-Blodenium. Number three, maestra. Grazie, Fred. Alright, mammi naħseb lesti biex immorru issa. Ejja, ħintom lesti. Take your position. Move back, please, move back. Lesti. Ara ġeja, issa koplu miħaj. Bajda left. Bajda right. Quick. March. Laj, laj, la, la. Laj, la, lej, la, laj, la, la. Boom, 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 boom. Stenna naqra. Reġa ġara Maestra, what about it, Carrie? Fred. Tajt Paċifku għadu jridni bil-qabdu s-sitta. Karm! Karm, ara la, Karm! Ara la! Mela kolla telqu. Emxi ħammurru ġibu xi tnejn oħra sabiħ. Emxi, ejja sabiħa.
Għada naqaw kol, dax kejk għamlet Carmena kem ma tistħix. Waj ma dax figurina għamlet għawx mistħija. Wejja ħallina Carmena, il-kejk ta' meta laqtu 20 sena jien kien izbaħ kull wahda. Waw biex iridu nabbu basta qalet ħajkolla ħafna xorb biċċa mejda għanda. U daw stazzi huma tal-plastik. Waj ma kemm ħanitqamlu. Waw x'ġabetaw. Da xinu da synthesizer, għas ma ġabitx pjanu. Dal-qamel kollu, waw biex iridu nabbu bit-tfal. Isma Mister Hi, ismani wahda, mbat natika xarlidi wara. Il-lejla doqqinna wahda tul funerali, għax ġejja xi biċċa l-lejla, ħanaqla xi wahda jien. ħanara minn ġija u fuq nara fil-xaħat. Alla jbierek għanda l-mistednin għaw. Ġew ta' alla jbierek in-nies għanda mistednin għaw. U għaw ġew anke b'tal-linja għallu li ġew jgħajfu għan-nies. U għada naqaw kol, għada dix libsa. Għada l-oħra bil-ġins ġiet ma tistħix, għada jinqattin ħita l-libsa ta' sinjura. Għada naqa, kien għammila, il-ħajt ta' sala, l-istess kulur ta' salot landa. U inti David, ismani wahda, stajt is-selli fa' patallo d-zebata, mux ħallejta bl-istess kulur ta' sala, kemm int għammil intiħor ta' u għada fejnu ta' kettara fnit. Preparaw xaħġa, kettara fnit, perpetwa jien. Wahda rock and roll. Ma rafni, xu? Konna naqodu fl-istess. Mux għetta rafni, naħseb ilu xie 10 snin li konna namlu ġingi ġongina u inti. Dallu xfawna fil-lajt tal-twiħet. Insejte, kem konna l-lapononi na u inti. Insejte, un-baxi konna l-lapokeċe. Insejt, konna l-lapokeċ. Konti ġiġirja warajja u xin taqbadni istabadni fuq l-abba ta' doni sta' Katerin, insejt, Aj, ma kif ġibni għasja. Baħamil, kif għazzi kollu s-saw? Kif inti, signorina Perpetua? Għallajt, jien li ma naraki. Xlieħlek? Ixi, għazzi hi. Tajba, intiċi Carmena ma' hukum. Murada ma morċi, għazzi hi, mid-dab għajġenja dritta. Kif jistajkum ma' morċi? Ma nirraħ kollu. Muħallina gozzi, isma gozzi, nismu l-kurzita ta' tifu mux-xita, vita u nux. Ma Carmena maħbuba da, dan kem kienem nis li kanna waqfu trafik dax kem kienem nis u t-tuntir. Muħallina minna gozzi. Isma, għara kem minn maħbuba Carmena, per eżempju jena ma niġix minnom, imma ħadd interessa u ħadd ziza għajjent il-mejda. Il-proġett gozzi, ċiġmir. Għaw krispur ma' u għek Rivieri, u għanajtek bejnietna. Għandaħħallek taħam. Imsak daħħalli gozzi. Għada li. Itmandek xamel gozzi. U mela, zombulak. Isma gozzi. Jina dos, niklu l-vit, u mux narmiħ, u batfuq min. Etnajtlek dak il-razza muwem, u ma ta' titfalla rusa, titfalla mawla. Isma gozzi. Għala kif kellim li ta' u dar boħra, sipej da' id-daħħalu li mus il-basket. Għala jumma id-daħħalu ximkien jħor mela. Da xikum da. Għallina, sa' nitfaħu l-għados, ma ġoħajna nitfaħu l-għados, forsi namija. Għala minaw. Għala Paula. Perbet, ma kif inti? Konrajt. Nistidna, insomma, ġejtu xbaw. Ġejt rispettarija faċilku, ta' miski. Għas li kien għalija ma nersa imkien fejkun dik il-bicċa ta' krem xubla. Iva saver, hudi la bida li signorina Perpetua, izek l-annimal. Jisa hudi la bida, għanna ma nara għattant. Għax billi nafint kifint, Paul, hej. Imma mux ma signorina Perpetua, hudi la bida. Kif aħna u maħni? Signorina Perpetua. Saver, jek tinqala lejda fitċek għall-ispejja stejra. Tara? Allura Perpetua hi, xdejle kem it-tixta Carmena popolari, maħbuba Carmena. Mallina Paul ma morċi, na mid-dad għajġeja drittaw. Imħat
Atra perpet. Għajtu marranġajtux. Moħtok Karmela xaħat jirranġa sa verħi. Anzi, Paw, oħti biex mill-għal? Le, smajtux qal, mill-grotta roħi, ux vera perpetwa. Aħjar ma nitkellimx jien, Paw, niskit risposta jgħidu. Anka jintafx. Għamil li wieħed wiski siħbi qabel ma jiġu. Saver, ma tafx li inti ma tistax tixrob. Ma tafx li spirti ħżin għalik, taf li għandek il-pressjoni, ta ma jistax juhu spirti ta' Ara l-maratija da taħsiba l-antika. Ma inti tibżadek tibża mill-spirti, ma tafx li hemm spirti tajbi u oħra ħżina. Mux jien, it-tabib tal-Politeknik għallek biex ma tuħux whisky. Imma meta mort għand it-tabib tal-Politeknik sabni fjak. Għalli biex nixrab il-whisky, fin Pawl. Unsejt li għandek il-fwiet u koll. Anka inti għandek il-fwiet, Pawl, u anka inti, signorina perpet, għandek il-fwiet. U allura voldiri fid-dinja, jek tiekol ħafna tmut. Jew bil-zokkor, jew bil-gas, jew inkella b'xi ħaġa oħra. U bat tagħmel id-dieta, tmut bil-ġuħ biex ma tmux bl-ikel. Mela kol jgħid għaddisi u ixrob għax briħ jew brifnu. Minn hawn xorta rridu nsifru Mela għamilli wieħed doppju. Ara jina li għamilli trit, nibda li ma wiċċi tiġi. Jekk ma niġis ma wiċċek, Pawl, niġi ma darek. Mullen, fej konna perpetwa Jimma l-għajċ minn hawn, Pawl. Nafx rrit nejdlek, jimmort id-dar taħħa ta' qabel it-tiġ. Dak storbju li kella bejnietna ta' dejjem. Pawl, għajli, nuk jieċin nismajtli. Ħanajdlek qabel tiġi. Huwa għori ma rridx tellaħħa ta'. Għajna min wassala, Pawl. Huwa liħor dak tal-Amerika. Ma jistax jara dubletti sunnet. Tkaltu jinfedu. U dak minn dejjem hekk ta' ma jistax jara mara. U mbagħad issa Pawl. Issa kemm ilu li ġie mill-Amerika, jagħmel ma jistax jarani ta' malli jarani jaqbad ħares hekk viċċo wiċċi. Għajnejh f'għajnejja jiċċassa li jgħidejjaqni da Pawl fiċċi kultant idejjaqni ħanajdek. Li dejqek ruħi. Għaldira hekk dejjaqni ta' Għaliex dejqek? U ġammil li l-bieraħ Pawl għadda minn qudiemi u lanqas biss ħares lejja. Bizlek diskorsi ieħor. Dak x'bettillu jisseweċ il-Karmela. Isma l-oħra, mela jien naf. U isma Pawl, inti kif inti mħalta magħha dan nafda miegħek jien. Saver, mhux ħu Karmela jiġi. Għada isma Pawl, jgħat ngħidu bejnietna taf fimtni jomx Pawl. Aj ma tkun taf stakkuna bħal dik. Kemm iġelli dawx bejnietna Pawl. Huwa jura, dik ma tistax tara l-ħafna għaxer ħila f'kurtaqta oħra jajura li mara bejnietna ta' dejjem. U hija jħallas dak il-beċċu. Mhux għax ħuk ta' imma sabitu għal taħt snena. Allura Pawl ma komplejt li sloven, xinċrala ta' qabel ma ħarġet għal-tiġa ħajtni Pawl. Għal-dikka ma strattalhomx kollox ta' mela, huwa għori ma liċi tellaħħa, għax għandu roqet faqqa. Ma til-best bel mar jara xġaralhom, u neżaw il-gori, u li best fredu, tellaħħu, u xorta waslu rofsijatar. U ma t-xifta hoax parixxa, u għamila sakristat u mela. Tajba li Pawl lifta x'kumbidja kella. Isma Pawl, jina ġejta x'ġejta. Għaxadek ma tafxix li da kelli maħħax jerba tiemillu. Sewa miltila ruħi, jimma naħbilix ta' fuq li għamlit li li. Mela xamlit lek Pawl. U dak meta saber kien ħanħot li li. Teċ kam kienet tgħidlu kontrija, ma rridtu xoħod li taf xejn. U xorta ħadni. U ħojdna boda. Bħala prox munħobba ta' imma bħala Karmela noboda. Ara Pawl, u jinti perpeċ. Silli meta jiġu uħti uħuk, tilqawhom bir-ros tafux. U tridu titfawlhom hekk ara ros, ħarsu daqsxejn lejja, hekk ara. Slu hekk. Jippi! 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 Tara li x'ma ridex tixrob jellilek. Pawl,
Għatal il-kursita. Vera illi id-dinja id-dur. Ek jgħidu, xek kalmuna. Imma inti qiegħda tara d-dur. Rasoħtok qed id-dur. Imma meta tixrab tara d-dur le? Mela biex tara l-verità fid-dinja trid tkun xorban. Mela ħalli mmur nara l-verità jinħi. Għamil li ħarsieħbi għax illum hawn u għada ma nafhomx xejn. Insomma, Paw, naqbis lek diskorsi. Jien ukoll nobolda ta' meta niftakar kif l-ħidja ġabit sul pompu tagħha ma niflaħiex, Paw, ma niflaħiex. Dik taf stammillu int, ikun marit mejjed jaħassaf iħta sodda, ikollha ftit toħros tieħu kafe tkaxkru l-barra magħha. Is-sekso, Paw, jaħassa dak hija ma kien joħsu lejni, jaħassa kien dispjaċini għali. Nixorbu bis-saħħa toħti Carmela. Isma, u intu s-serva, nisbasta zada ta' kiċmiżer u għalet, ja, għafkin sitalat. Inti għamlet mużika. Ma ġelati mamliċ. Le, mamliċ, xqalet ma jmux jamillom id-denin mistednin u teħelli. Muxek, interessata hi. Dik skuza ta' huwa ħalsu t-tiċ. Isma perpetwa. Inti kif għajċibba? Għantan ġuventur jiġru, xibba bħali. Muħallini Paw tfakkarni x'inkelli ta' ġuventur, mhux wieħed u mhux nej kelli tkelli, u anke wieħed minn mistednin, kont inħawwat miegħu ta' xi 10 snin ilu. Mela tgħidx kemm kien jollini x'imkien għedt. Ara fejn u dak. Dak u għada xi xejjeż mistrija tgħix tabliet ma' Lowell, imma ma tafx int Pawl. Ikkup għandili jiena hekk qatt ma tibdilha jitwan, nisma' Pawl hi, issa l-ewwel wieħed jinġi taħtidu ma jaħdablix, ta' ma jaħdablix. ġejja l-mami! ġejja l-mami! Mhux ġejja l-mami! ġejjin! ġejjin! Perpetwa! Ara x'qed nafżak! Ara ma nkunx naf li ġadak il-basket għandek il-hello għax kollox ngħidil għal-mami. Min batejt l-mami għapurċinellint. Isma li lawninu hi ħanorik stejt l-mami. U għara vera li la ġejt isbaħin tajk daħlint. Ma jmissek stisti kif ġejt kellimni. L-mami għejdila li aħna ta' xiberdas li jrikonna fil-basket u mux ħelu. Iva li jrikolkom. Ara ħna ta' Abdilla. Fajver se kolna perpetwa. Xaffarijiet daw hej. Arankir. Mort, il-knisa u keċin il-kappellan, hej, għassal il-falatieċ, minħabba l-kappell. Għare, mustaneħ il-kappella xin xosni għarwen. Għana arankir, hej. Vera tkun bil-patata barra. Kum bżejtek. Għamil li Coca-Cola. Miss Perpetua, honey, come here, stand up. Stand up, my dear. Ejja ħan jihdok f'post iktar komdu biex kun tista' tara your brother Pacific. Lele, grazzi ħafna, pero jina edha komda ħafna unik, grazzi. Away, Miss Perpetua, don't be proud. Kun ximkapra, kun sportiv għall-Amerikani, aħna kollha sportivi. Ikun jum namel l-sports fil-fat. Tider, fler, tider. Ibqa' hawnhekk issa ħatara l-ħuk dieħel, Perpetua. Għalli għafret mur it-parros lem kemm intfit. Isma' hi, enti sebtni saveli li para sebtni raġel tiegħek, mur kallamek iż-żewġek mhux li ma tekmandani x-xaffarijiet daw. Jieqaw sejjaħt li fred, savel? Ejwa, tax il-mara tiegħek ħasbetni li jena żewġ u għattek mandani kif tagħmel hekk u fetqetek. Ankel ta' tixkasom, hej, issib għawek miħaj. Right you are, boy. Lejdi, din-libsa minn fej xrajta kemm sabiħa. Jgħawin għanti ċarm staħala xaqta Marija Mitzi. Esmani, ne, Uncle Me. Għajdi, Uncle, hej. Mura rawas li ċal-mami. Iva? U ma li gara l-mami? Nifħala l-kaxxa infernali. Ross. Il-Ross il-mami, Uncle. Ross, it-fala Ross, right. Esma, Uncle, għansasik xaħad. Ejja la waxaw dil-antipat kif tissemma. Uncle, allora l-mami, għalfej jitfaw l-arroz. Biex tizlaq fuq. U Uncle, għansasik xaħġa oħra. Allora, il-arroz. Għalfej jitbes kollox iswed. Għala vistu. Għarrajta. Il-liberta kolla tiegħu. Uncle, għansasik mis-sossi oħra. Allura. Xessaqsi xara. Xara. Ora l-xommok, ma' mursib Għadu drink, Uncle.
لا شدريك ما فتش الأمة. ملا عمر نفتشها. مامي. You are being so sad. You look so sad, my dear Hasra. Hook Pacific, diġa żewweġ u għati hu pjaċir ma' Gary. Hu pjaċir tkunx bħal Malti li mdej, għal-Malti kollha mdejqin, kun bħal Amerikani dejjem ferħana. U paċenzja Fred, ħallini, għax tiffittani wis. Oh, ja Hasra. Niprofa nagħmel bella figura, jienu derġa ġina ħażina. Mhux hekk saver ħin. Ħallija tiffittaħħiex, Fred. Mhux qed tara li qed tiddejjaq, toqgħodx tagħmlilna brutti figuri. Ma tafx li aħna familja ta' onur u ta' rispett dawn ir-raħal. Isma' safer ħin timmoqdi, daħħalina ħanabbi sewa mur ix-xejjer. Imxi Pawl ħin. Ħalli naraw fejn baqgħu l-oħrajn. Imxi Pawl, imxi. Ewwejja fejn sejra perpetwa, mawxe. Lili Fred. U mala li tal-orkestra jew. Iva xi trid Fred kull waħda. Sa xorrit ħanejlek qoddam il-mislidni xorrit. Għalissa kull marri nkun naf kemm għandek żmien. How old are you? 30 Fred. 30. Di għandha 30, teta ta' 30 di. U għallejni minnek perpetwa jgħidli kemm għallaq. Eba tiswaba mal-bib tal-kamra tal-banju. Int kemm għandek Fred? Jena nista' ngħidlek kemm għandi żmien 3 years oħra. Għalfejn 3 snin oħra Fred. Għax jiena twalet fid-29 ta' frar. Nagħlaq 40 tonni ġi daqsxejn snin bħalek tampare. Tampari, mżomma Fred tixtieq tampari. Perpet. Dammi, Għandi Fred. Saqsik. Għandi kieku jkollok. ċikolli fes kull waħda. Titla ma fej. L-Amerika, United States of America, titla fejn titla. Le, ma tarax tivvinta li staffet u mela mhux hekk tittoqgħod mult tinkiteb u ħafna karti u ħafna kummedji biex imbagħad imisni xi 10 snin wara no way, Fred. Perpetwa, come here, listen. Come, babe. Iva xi trid? Kieku jkollok tbidlu. Iwa x'inbiddel Fred? Kun jomok jew sernet, perpetwa, xi titbidda li għasra? Le, ma tarax, jina xi bella xi xaqli ħafna pa' perpetwa ta' u nbiddel kun jomi titmur l-insinwa u ħafna karti u ħafna kummedji le Fred ta'. No, but are you serious? You are not understand what I'm saying. Jina t-najt. Professor. Jina, me and you. You and me. Nixbdu l-istess kontra. Niklu mill-istess borma, jini koliktar. U ninħassu taħt l-istess xawer, jina bil-misħun, Nizzawġu Fred. Ma lax namlu jew. Uj, ma kif ġibni l-mastant wieħed. Naħsibha Fred. Taħseb ejja, not sure baby. Le, tivvinta li xret ma ninqalax. Ux ma tinqalax iż-żewwaġ il-ħmar. Min tidu jiż-żewwaġ iktar mill-ħmar ma niż-żewġu xaħna jew. Għala liħor, maħna maħniex ħmir Fred. Kull maħniex ħmir. Għax inti d-debba. U jena z-zimmer il-kafu. Ummat, nieħdok miħaj Hollywood, Las Vegas, Detroit, Los Angeles, Chicago, u mela tibqa f'dal pajjiż tal-Mickey Mouse jew, kulħadd imdejja, hawnhekk teżisti u l-Amerika tgħix perpetwa. Issa ġejja l-mami, issa vera ġejja l-mami, doq il-ħija ġejja l-mami.
Ara visita Polina, titu don. Hello! All right. Ara fejn u Marija, mamma. Kif intħanin, tek ġajiet, Paċif. Hello, ara ħanin. All right, kif aħna? All right, hello, ta' fiddiwi. Ejja, Paċif, kif ħanimxu? Toħros. Hoppu ta' bxej. Ejja, ħallija. Għax il-bella l-fjuri minna u naħroħra. All right, hello. Thank you tal-li ġejtu. Imma ħelwin dom il-mustaċċi. Ħanini. Ara Ġeralda, all right, ħanini. Għambutek waħda li. Aqsila qalba, ħjajdi l-perbet. Taqal il-kaffet, il-mot u nixan. Eja ħanitilaw, ike mawnis. Kulħadġi għal-Bellini. Ara fejnom ta' ftimċiwi. Ara l-bistom. Hello, eja ħanitilaw ħanitilaw. Paċifku, t-tadani għawgħeda jien. Eja l-għodan naqni. Eja sabiħ tiribew saħanini, eja! U ħaddum tikkommedja! Eja ħanini! ħaddum tikkommedja! Aj, ma għamin ħobbu! Eja ġan! Isma dik titkellmet, għara! Ottonitzals! Dar ma jtumni. Aj, ma xħasna zi. Neħiri ġaxan t-sikka. Neħwili. Eja ħanitilaw. Grazzi ħanini. Eja pumpa. Aj, mama mara. Il-fentana dejjem tiġi ħanini. Ħanċedi julek busu wahda. Eja ħanitilaw. Tila l-bana l-kbira, tila. Uġibu bieħawa fl-axħar Pawl kif taħtrom dano. Eħjar minn dak. Għara ħanfejnu. Għawi għad, eja ħambutek wahda dalla ħamruħi. Dalli t-tajt t-talzek. Aj, mami. Dal-ejtina t-talzek t-skoltu. Xinu? Dal-ejtina t-talzek. Ma kien minn-sar darba. Għaxħaġa minn jafrika Vittori. Eja, kar. Eja. Ara tajba. Xabs bawla għanna meħed. Xabs bawla. Mamma mia, kemawnis. Dal-kamera hu t-ritratti. Joe, għatanke ta' finġiri, Joe. Joe, minn fuq taħda, Joe. Ġara kar ma jnejk. Ħaj ma jnejja paċi. Tajd la qalbi jamlu li ventilazzjoni. Vendikazzjoni. Karm, ġara qalbi. Għaw minn tefal il-ros paċi biex jiprofa jamini, tifimni. Għara mux jemmami. Jaħassarax kull wahda u kol, karm. Għaw minn tefal il-ros biex jiprofa jamini fil-ġunata tat-tieċ. Dejk mami. Ja karm. Edna nasma ħassar festaj. Le, ma rridx nħassar festi. Ma rridx natijom pjaċiri l-nis. Aj, ma jaħassra. Busli għajni paċif kroni. Ejja, busila, ejja. Ilu jbusilajna. Veru, roħi. Aj, mami, trix najdila jenfejt busli. Le, tajdilom xejn int. Battika ta' tajtuni. Ejja, paċif kan poġġu bil-qeda, roħi. Poġġu l-tajtek kint kert.
bil-wifejja. bil-wifqala. Godfrey! Għajt il-mistidni nibdaw ġuħduna bidejna. Mela le? Skużani. Jekk ġobkom umu biex nibdaw ġuħdu bidejn la rusa. Grazzi ħafna tal-li ġej. Paula! Mela min tixtarani li paċifuħa tibda. Xifwi ħamil Paul Santa Claire. Ejwa, Santa Claire. Grazzi. Awguri, Carmen! Saf! Ara ma tibqix, Saf! Ma t-sabortix! Skummiti, Paul, skummiti. Nawguraluk ħajja feliċi! Dejjem hekk jiġrilek il-beda tibqi joħorblok bil-ieħrek. Raġani! Neħajtu kollu! Awgurek! Uħsiba paċilla! Aħna familja issa saber. Uħsiba hi fidej! Fidejja tkun. Għala nieħor. Nino! Ma meħeċ! Issa ċejda ġifek, ċejda ġinu. Kemm inħobba l-mamija. Anki jien inħobbok. Kieku qatt naf li sawwattek. Kemm inħobbok ħanini. Ejja zaħir. Ejja zaħir l-ġditti għajdak. Aw teacher hey. Ajma. Ifazanikki. Paċifku! Xamil bajtek, paċifku! Ejja, Isa! Ajma! Ajma x'tixri proħi! Aw ħanini! Grazie Kassala! Il-vestment tana Lesti! Ejja baċi f'kampoġġuna qabil qiegħda. Uħna barra. Mux ħagġi. Aw! Imma wisħana ma xajluhomx il-fannijiet. Vitorin! Ara, moħħa biex tiekol, jew iċtam ġewħa li. Waqta ħaxħat waħkelu li. It-tfal tiegħek xejn ħajkantaw għajt la jispiċċa t-tieċ. Biex intajt li inti Karmi. Mela jgħidulhom ejja. Najdulhom idoqqu mela. Xaj jitfaw paċi. Tajba di Karm, mux kanzunetta xkull waħda u kol. Mami, għajdolom ikantaw li nejnu tal-miliet. Int lejlek diġatlek, jek toqgħod kwiet il-ħmerijiet jindifnu. Għarrajk mami hi. Issa mux għedin fi żmien il-miliet. Limħabba li
pupa, ħambusek wahda. Bravi! Ejja hi. Għel, t-nibew salili u koll. Le, t-tuħxerta għandu ħalqu jinten. Asli li ma ġew busu? Komplu hi. Ej, paċif, tuħux alkohol hi, ta' għax ma tkunx tistassu u ma terfanix kien naslu d-dar, ħan iħdu jenara. Grazzi. Carmena. Għajt li hi. Issa wasallek il-moment li tiftaħ isfi. Mi max wahda din ruħi paċif. Wasal l-iktar moment trik tu tattiċ ruħi. Mami, għawet tisħi fil-kas najdilom jalqolek il-portina. U ċalqu l-portina. Isma ħa, mami. Ġarissa. Trix niftħu jien isfi. Intek tajt oħra rasek ktib ma niftaħlek ruħi. Ix ħa niftaħ, mami. Tiftaħ xejni. Ejja, sakar. Ejja, Kerry, kuraċ, Kerry! Ejja, Kenny, Kenny, ġeja xaħamallata, Kenny, ejja, Insomma, biex naħraqa li fazanikki, ħanifhem paċifk. Perpetwa. Skużana, taħi permettilna, immissa wasal il-ħin li niftħu sfina. Mami, dak il-xarta f-minista, Renato, meta tala l-Eurovision. Ejja ħanisnu, meta kien kanta singing this song. Do, tattija! Do, ħaddaħħaq kan. Do, il-naħi. Dal-mant, xejn mu soti su toroq ta' Malta. Għax ma ħraqtux, Karm. Thank you. Brava, mami. Kem kossa. Għal ġitwittek. Essa Maltese people, ejja ħanifnu, ejja let's dance, ejja ħaniħdu gbazna, ejja ħanifnu anke. Ejja perfetwa ħanifnu, ejja. Min, ma laħat ma jkisfeni, Jien nafan kil-forza ħat ma jaf jisfena għek. Għat Maltese imdejqin bjom infusom da. Le, isma anke l-bilħa. Inti tiftaħru dak l-speech li kellek tagħmel. Xi speech u nejt? U dak li femna d-dar. Għana ma naf labda speech nejt, tatħaw, ejju msejtu. Ma laħa najdlek x'namlu anke l-issa, jien najdlek x'għandek tajt, u inti repeti warajja. Ejju, namlu għek nejt. Ma la tini ċans ankil. Perpetwa! Għomle minn fuq dak il-sidġu. Għomlek minn fuq il-sidġu. Perpetwa, it-tixu huwa tal-mami tiegħi u jennek manda daqs il-mami tiegħi. Ma la għomle minn fuq dak il-sidġu. Tahija, tisimaw paċif kusinu jgħidli. Jow tqum, jow noħorġuk bid-daqi ta' tiq. Ma la ħabeqlek mama. Da xiku. Da xanni ma għandek int. Is-sitla fuq il-sidġu ħajaraw kienni. Le titla xej ankil. Titla xej għax intasmu ħan itlajin. Naqsam xej. Bil-mot anke minn fejn daħħal subajk. Nibdew anke l-ħej. Nibdew. Aziza oħti Carmena. Carmena ummuk baħna mux uħtok? Le anke mux int ħatajdu l-speech mux uħtok tiġi. Ma xnaj? Aziza oħti Carmena. Dear Sister Carrie. Aziz Pacific Ocean. Atlantic and Mediterranean. Fismi. Ġesmi. Għandhom fej ankil. Fisem l-Amerikani kolla. Ġisem l-United States kolla. Fisem l-Amerikani kolla li jiexu ġewa l-Amerika li huma Maltin. Ġisem l-immigranti. Fisem in-nies ta' triq tagħna. Ġisem strada stretta.
Fisem in-nies li jqogħdu fit-triq li tmiss ma' triq tagħna, l-estenna aħna ġost qaqna għogħdu Mela fis-qaq daħħaltni ġa. Nawguralkom Happy Christmas and Happy New York. Le bil-ħaq anki le, nawguralkom żwieġ ħieni. And celebrations. U issa qabel nara jew qabel naqa' minn fuq dan is-siġġu ħaninżel anki l-ħin. Aħjar tara iż-żeb nejn. Malu anki. Mela dak x'inhu hemm? Għalek ittihom ir-rigal anki. Uj, Anino, bil-rigal, thank you for reminding me, boy. Perfett, ħawdu s-siġġu. Issa jien għandi rigal għal Pacific. Ħattina weekend break. Iwa, weekend break down. Jiena ħanati dar rigal il-brother-in-law Pacific. ħanati rigal first hand. Ġej xi ċek, paċi. Dal-arloġġ. Arloġġ? Għalik, jekk jinnexxina niftħuh. Dan għalik, Pacific, minn qalbi għalidek. Mami, mela kulħadd tal-loġġi ħajtina llum. Daqs niftuħanu tal-arloġġi. Le, żgulli le, dak ma nistax naċċettaħ valur bħal dak. Xu ġifieri ma taċċettax, Pacific, dak qed inti ulek jiena rigal tat-tiek. Fred, le, żgulli le, dak l-alloġġ minn istajni. Ara Pacific, ħodu. Fred, tisfurzanix, dak l-alloġġ ma nistax naċċettaħ, u ista valur, Fred. Ek la ħodu x'tifqalek wiċċek. Mela titnifqa tiegħek jew. Paċifk, int ħowdu ħanini la qed joffriwlek. Grazzi, mela Fred. Ek mala Pacific. Dak l-arrox tittonsu bħala l-memorja tiegħi ta' dan it-tieġ sabiħu maraviljuż u nixtieq nirringrazzjak tal-li fl-aħħar inti tfajt bis-sima fuq oħti Carmena. Grazzi u ta' daħantik bewsa. U ma tintilek wara. Naġġornaw. Kemm int bla grazzja, Fred. No, ċerba kelmi daw kif ġibni ilma. Jaqgħu titarloġġ intu wkoll fil-kastir bil-pendlun tiegħek. Pacific, dak l-arroġġ titiżommu sotu turih il-kulħadd fit-triq San Nikola, fi-Strada Reali u turi kemm huwa arroġġ oriġinali u sabiħ. Dak xtrajtu dal-għodu minn fuq il-monti. Paċif, u dik xlibsa li bset oħtok kollha pantur. U l-waħda wkoll. Mhux għal aħjar tal-aqsaqajk, ħamalla. Ma kellix ċans ħin nagħmel waxing. Għaxina kelli moħħi fit-tieġ. Isma' Paċifk, ħanajdlu jdoqqilna xi ħaġa ta'. Mela. Pawl, doqqilna kanzunetta ħan qajmuna qalbriju fis-sala. Doqli dik li ħobb inkanta jien waqt li nkun qed infarfar. Alligator generator. Jew inkella doqli dik ta' meta kont ħadni l-ewwel darba Paċif kalfnik l-imġar. Kienu daqqewna dik il-sib filaxija. Jiena l-finik niftakalli kilna ma. U kien hemm dik il-kanzunetta li konna nħobbu toqgħodu dik hi Giddy up tal-mos! Ejva mami, dik nisimgħek kantaħħa x'kien tkun qed tieħu xawer. Vej. Da, hey, See you later, alligator. Well, I saw my baby walking with another man today. Well, I saw my baby walking with another man today. When you ask her what's the matter, this is what I heard her say. See you later, alligator. Ma tisfiċċiet jom eżempju. Tassew. X'namlu, Karim? Nisfnu narġaw? Le, mela ma nisfinx, għandi ta' zarbun qatilhom li 4 kalliet Paċif. Issa nisfnu wara ħiex kien nerġa' Ejja, Karim, ejja ħanisfnu. Paċif, issa kieku jiena niflaħ nisfen, inti taħseb li ħani diżappuntakak. Issa nisfnu wara ħanini. Rajta x'tammillek l-età, Pawl, rajt. U mela fil-kas inti, isfen waħda mal-mikrofon rejja. Xini? Le Paċif ki, issa wara ħi poġġi ħdejja. Wej, isfen waħda miegħix fija Ejja Paċif, u isfen Paċif. Ser nagħmel. Mowru, ara ma ddumx ta' Le, diska waħda. Ġmil, Pawl, jassra, kemm hu ħelu hija naf. Fejn għal-mami, ħu ta' ġavik, Mrs. Abdillah, ħu
Ibbat il-kulħadd il-barra mis-sala. Marit il-ħadd hawn ġew, ibbathom kollha l-barra għetlek. Karm, għadna sanna l-wedding cake, qalbi. U la l-wedding kelb, u laqqas il-wedding għattos marit naqsam, ibbathom kollha l-barra għetlek. Fred. Karm? Ara ma tbissniex ta' xċema fjur inti. Ħudu għam daqxejn il-barra, sa' kem nikkalma daqxejn. What happened, Pacific? Għassim ma naf, la tajli nejdilkom. Ħorġu għam bil-kwitu bil-galbu. Importanti ferm minn għal-storbju. Bitaw xej. Ħallu kollox fidejja. Issa naħruġom bil-kwitjena u minna ebda jatta xej. Grazzi, grazzi għafna Godfrey. Għammu najdom bil-mod. ċara. Trabbil għanna, trabbil. Barra! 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 Barra inti tla, u intoħra ta' il-għalemit tal-fjuri fuqek naqsmu ta' mor, daw istaħħata kera li jien, ġejtu għadda mill-lajk, għazretti fema ċinte, mora ximbella kolletta miċċek tal-fjuri ta' mor, ximbella ħassik, mor, itla, daw istaħħata kera li jien, mor, itla, mor, xillibni ta' daw il-fjuri, mor, ja Polcinella dak li jien, mor, ja Polcinella, mor, itla, mor, għax intik seba fjuri! Mor, jaw istaħħaġa kera li jint! Anke l-Godfrey hi barra! Ejja barra jint, itla iħor! Godfrey! Kolħa barra xħana! Ejja, int ukoll! Ejja barra! Mor, itla! Supervisor, Mor, itla! Morru kollha l-barra jaqatta Polcinelli! Int, ejja la għax int tija kata ġejja ja brox klins! Kulħadd barra, x'ġara Karm? X'ġara? Ma tafx ġara int bħalek, ma tafx? Ma nafx ġara Karm, x'ġara? Le, ma tafx. Għalfejn sfint ma tċiċar int bħalek, Tajba di, xkol waħda u kol, sfurzat, va sfurzatek, imma safratant li ma sfurzajtnix biex nisfnux. Ma jena xnibżalik, għat għandek it-takuna twelġak bik, ma sfurzajtek. Għazzajt għalija, imma safratant li darba bistet li biex nisfemmijak. Għara dik iċ-ċiċa għax vera det tisfemmijak, tlet darbiet għaltlek. Jaħasra Karm, ma xdibtek sa toġġezzjonawx. Jina dina di kelma ma nafxini li għettajt. Imma tafx nafinajtu, paċifk, li jena ħattalija. Jaħasra Karm, ġivrit ħattalika xjena sfid ma t-teacher. Il-mnifax kem għandek wiċċek skużi tost, mela inti tisfenu tizzeklek ma ċiċer, u jien emmek bil-qeda u xħat ma jati għasi. Jaħasra Karm, allora għalfej ma t-lix lem il-ewel għajt. Kif rid ngħidlek le mill-ewwel paċifk? Jekk dejk kien hemm moħħok bit-toqob ta' witmija miftuħinek biex tara x'se ngħidlek jien. Tajjeb ukoll Karm. Karm, missegat li lew u daqsek. U ma konx nisbem magħha Karm. Diġà għedlek li jiena ma stajtx ngħidlek le u dan kollu tortijak, ta' kollu tortijak li nqala. Karm, tortijak xejn! Int forzajt il-kollox, int fat il-kulat il-barra Karm. Imma x'kelli raġun għalek. Kellek xejn u għaddaqqa u ttawwal xinsiena Karm! Ara raħsib li ħandawru ma' subajja jien. U isma' lawint! Jekk minn għalik, se tibda tismar kif tisma' l-ħoggwari u l-ninu, ser jarralek Karm! Ser jarralek! Paċif, għandek il-fjura rasa l-isfel. Karm, paċifku fl-izemnijak, għax meħak terribla meħseb nejkun jien. Paċif, mal-fejt tamel da teatrin u d-dim daw il-nis. Għatlek, Karm għaliex, għatlek! Kħedċejt il-kulħat il-barra, ma nafx kif unaħru ċem barra, u naffaċċa l-kulħat Karm jien. Iva vera sabiħ tijaj, għandek raġun, nammetti għaffixta paċifk. Aħfirli ġonġla. Naħfillek. Taf meta naħfillek Karm jien? Għajdli warda ta' ċentifol. Warda xej Karm, meta ta' tini kelma li t-nekki dal soħat l-għandek ta' kap fuq kulħat Karm. Iva paċifk, inwedek li l-arja kolla li għandi kolla ħanneħħija forse nonqos xi 5 kilos. Isma, mux minna li ċet jitqula kita mill-arja Karm, u issa stess Karm! Għajdli. Toħroċ hemm barra. Tajt il-kulat jitħol u d-dimi titlobhom apologija Karm
Apologija! X'nitlobhom paċif? Tajdlhom sorry qudiemi. Jien ngħidilhom sorry. Int Karm! Int kollok kemm int Karm! Iva sabiħ tiegħi, sejra ta' warda f'wit il-għasel. Qed nistenna. Sejjer. Id-dum Sejra paċif. Sejra xi ranġajt iż-żarbuna. Signori! Ejjew idħlu. Errejt past għallu. Tessaw tidħlu, idħlu. Tissu taqwa. U kemm hawn mistidnin paċifk. Daħleti, sorry. Iva Zanicki, live, sorry. Issa paċif. Issa Karm, issa. Signori, ħbieb u familjari, kollha kemm intom. Nixtieq nitlobkom skuża ta' dak kollu li nqala, skuża minn qalbi. Imma jiena u paċifku kellna naqra ta' kumment bejnietna. Kull ma nqala, sinjuri, kien kollu tors ta' paċifku, imma jiena qed nitlobkom skuża f'ismu ta'. Taf nixtieq Karm. Għajdli hi. Li inti tiskuża lili. Mela dar ir-riħ issa u tagħtix perpet hi. Ir-riħ tal-bidla ma. Nammetti Karm li kon daqxej kontri għax ħadd li hija paċifku miskin. Però issa Karm, le ma nistax iktar Karm. Ma tistax. U għaliex perpet, mela vera dar ir-riħ. Għax issa Karm. Issa ħanaħodlok lil ħok. Mela issa iktar se jsiru familja waħda paċif. Perpet. Mela ta' fl-aħħar se jkollok min jagħmellek dak li paċifku ħajamel li għawdex. Iva mamej, mhux ħatibqa' verġni. Iva paċifku, kemm int għammil, għawdex ħatoħodha lil Karmena, jina fedu tiegħi jħodni Las Vegas, u vera fler. Le perpet, hi, aħna se mmorru għawdex biex nistartjaw. Imbagħad ħammorru Chicago biex nagħmlu l-baby. Mela ħaġġibni tija, Karm. Mela. Għajma kemm int sabiħ ħanan ekwa. Ejja pumpa. Jena seppaqom ħelwa ħanini. Xinfejħa. Kemm int sabiħa ħanini. U ċem itlek il-libsa Karm. Anki tijak sabiħa folja bil-pantur. Isma dik ġitni 800 ta' Ija alla jbirek, tijak ġitni 1000 ta' meta jiktar Mela, imma jinax la rusa ta' ħanini. Ajma kemm inħobbok ħanini. Missjajtek Karm. Anki missjajtek. Ajma xieġmini. Zammejt għaddieta, il-figar ġibtu. U zammejt ta' enti kelli nilbes il-panċir, ara. Biex indaħħal zaqqi. Iwa Karm, kemm għadek l-antika jina xrajt il-ġodda tajt jgħidulhom. Perpetwa, il-mami qed terqa għax qed mur għandek il-maqtuħ minn sidru Chris Mikallef. Ejja ħammorru t-tombla ħanini. Ejja ħaran ektar aħħar perpet. Mux iġmel fi. Ej, ma kemm itħelwa ruħi. Mur ħanini, mur. ċaw, sbejħa jgħan iċċelebraw. Kemm ħelu dak it-toppu.
Kenna kelpa ant missir, kon tagħmilu lu hekk it-toppu jiena. Isma' paċifħi. Għajdi, Karm. X'namlu kien naqsmu l-wedding kelpa għajt. Karm. Karm! Karm! Falsu Karm! Para l-flielets Karm! Għala xieċ mill-għandi Karm falsu! Gori, stiflaħta mill-li aktar gor! Stiflaħta mill-li! Kem kelli f'kisken ta' xorb tomli, ma tix twassanni l-knisa xil-roqqa kienet tetfaqqas, u issa tiġini li basta tiżowt laqalb il-mistednin! Gori! Karmena! Oh, paċi. Erħilu lil-gor, qalbi. Imma l-erħilu, għala samil! Karmena! Oh, paċi. Ekmilek, erħilu lil-gor, Karm. Isma' paċifk. Inġa taħseb li ħanamillu jien l-gori għajt. Ħammur u natiħ bewsa u xax dak ħija kien u ħija jibqa' mhux hekk. Gori nizzilhom hi ħantik bewsa. Ejja gori iftaħ idejk ħatilqa' l-oħtok l-Aziza. Ejja sabiħ tiegħi. L-ammorru d-dar inkissiru l-ek uċċek. Ejja sabiħ tiegħi ħaninni. Olli rasek hi. Innifax xi ħata tiben għandek. Sajt inħsilt naqrata kif kont id-dar. Isma' paċif hi. Ejja saħan ixorbu x-xampanja u naqsmu l-wedding kelb jew xinu għax il-moħħi mhux qiegħed ta' imma f'dak il-honeymoon ħamru nagħmlu għaw deċejja ħanini. Tagħmel immortajt li waħda wedding cake tal-li majsa. X'inhi? Wedding cake. Wedding cake. Ma nafx ngħidha hi. Mami, jien ħaniġġel honeymoon ngħid. Le, sa inti qod ma tsiju fred u ma perpetwa. Attention please! Issa kolħat jifraħ u jgħid viva tix ta' Carmen Abdella! Viva tix ta' Carmen Abdella! Ejja ħanerfaw il-Pacific u l-Carmen! L-ewwel ix-xampanja! Ejja mami ħej ħanaqsmu l-kejk. Ara ma ddoqxa lissa inta x'nitla' lejk. Bil-mod tagħmel kien ma jmux jidħol fajnejn Carmen mbagħad ma tarax ta' paċifku hawn. Żgur. Ikolli bżonn il-lenti Bil-mod. Bil-mod. Santa Barba. Daq il-naħej ta' tinżizajzer.